tajba, grazzi ħafna tal-li ġejtu. Din hija taħdita bħala parti mill-proġett dwar it-tradizzjoni orali, immexxi mid-Dipartiment tal-Malti bil-fondi tar-riċerka tal-Università ta' Malta u bl-appoġġ tal-Klabb Kodba Maltin. Il-kellim tal-lum huwa Kurt Slattery li studja l-Malti fl-Università ta' Malta u kiteb it-teżi tal-baċellerat bit-titlu Il-Makjetta Riċetta Maltija għall-Buri u l-Geddum li tmexxiet mill-Professur Manuel Mifsud. Wara kompla bl-istudju tiegħu dwar il-pedagoġija fit-tagħlim tal-Malti fis-sekondarja, għallem diversi snin tas-sekondarja u studenti adulti fil-klassijiet tat-tagħlim matul is-snin tal-ħajja. Bħalissa wkoll jgħallem fl-iskola medja fil-Kulleġġ Sant Ignazju tal-Ħanda. It-taħdita tal-lum il-makjetta Riċetta Maltija għall-Buri u l-Geddum se turi kif minkejja li l-makjetta Maltija tidher li ħarġet mit-Teatru Popolari Taljan, xi għamliet tal-makjetta Maltija ivarjaw bil-kbir minn normi stabbiliti tal-makjetta Taljana. Dan jista' jfisser li f'Malta il-makjetta kellha żvilupp oriġinali u awtonomu, b'influwenzi lokali u bil-kreattività tal-artisti Maltin li ħadmuha u żviluppawha. Se naraw ukoll li ma' żmien il-makjetta Maltija intrabtu magħha ċertu elementi. U wieħed mill-aktar elementi importanti, speċjalment għal finijiet ta' dan il-proġett dwar it-tradizzjoni orali, u li l-makjetta ma tistax tibqa' biss poeżija miktuba fuq karta. Imma trid tinqalam il-karta u tiġi maħduma u rreċtata quddiem udjenza. Dan dejjem naturalment b'doża ħelwa ta' umorizmu. Din it-taħdita se tiffoka wkoll kif il-makjetta Maltija daħlet fiż-żewġ divertimenti kbar li kienu jeżistu f'Malta fis-seklu 20. it-Teatru Popolari, it-Teatrin u l-Ama. Ma jonqos ukoll li matul it-taħdita jinstemaw xi żewġ makjetti ta' Charles Cluse, Fredu Spiteri l-Lavarist u Fredu Abela l-Bamboccio. Grazzi ħafna, nħalli f'idejk, Kurt. L-ewwel nett, grazzi ħafna tal-istedina u grazzi tal-li l-lejla ħanejdu hekk ingħaqadtu miegħi ħalli nisimgħu dit-taħdita fuq il-makjetta. Mela, qabel nibdew nitkellmu fuq il-makjetta, ħadd 3 siltiet minn makjetti differenti u ħanaqraw daqsxejn l-istrofa ta' kull waħda. L-ewwel makjetta jew inkella l-ewwel anja, jekk xi wieħed jibgħol ħafna, in-nies tgħidlek dak ħanżir. Min minn moħħu jkun lura, kulħadd jgħid li huwa kmar kbir. Din hija parti mill-anja ta' il-bniedem annimal ta' Fredu Spiteri l-Lavarist. Makkjett oħra, popolari ħafna, Teximeri ta' Fredu Abela l-Bamboccio u George Azzopardi l-Mak, tgħidlek. Mela ħriġna minn pajjiżna biex naqbżu saraħ ġdid lil Carmen minn hawnhekk kelli jekk tara taqtala ftit. Makkjett oħra ta' Charles Close ħadu li rasi u fuq ix-xogħol Grizmejja qlajt nokro paż-żieda inħossni xbajt. Wara xi sena nokro paż-żieda żdiet fil-familja. Mela kif qegħdin naraw f'dawn it-tliet makketti differenti hemm ħaġa waħda żgur li taqgħadhom kollha flimkien. Il-ħaġa li taqgħadhom hija l-umorizmu. Okay? Ġifieri fil-makjetta ħanaraw ħafna iċ-ċajta. Dak huwa xogħol makjetta li tferraħ ħanejdu hekk il-min qed jismagħha. Qabel nibda nitkellem fuq il-makjetta nixtieq daqsxejn nitkellem kif se nqassam it-taħdita tiegħi. It-taħdita tiegħi ħanaqsamha f'5 taqsimiet prinċipali. L-ewwel parti ħanitkellem ftit fil-qosor mhux se ndum fuq it-teżi u tqassim ta' riċerka li jien għamilt. It-tieni parti ħanitkellem ukoll fuq l-oriġini u l-kwalitajiet li għandha l-makjetta Maltija. It-tielet parti ħanaraw il-makjetta tat-teatrin u kif ukoll imbagħad l-esponenti tagħha ewlenin. Aktar tard ħanitkellmu fuq il-makjetta tal-Għana u kif ukoll il-makjettisti għannejja li urew il-ħila fiha. U fl-aħħar parti tat-taħdita ħanitkellem fuq il-makjetta llum il-ġurnata, sar minnha llum il-ġurnata l-makjetta jekk għadix popolari jew le. Ħanibdew bl-ewwel taqsima. Ngħid il-verità meta kellimtuni biex nagħmel dit-taħdita kont daqsxejn eċċitat għaliex it-taħdita għamilta 10 snin ilu. Fil-fatt it-teżi jisimha l-makjetta Maltija, riċetta Maltija għall-Buri u l-Geddum. U x'kien farfar daqsxejn it-trab minn fuq it-teżi għaliex iż-żmien għadda. Rġajt skoprejt ħanejdu hekk ix-xogħol ta' ħafna nies li ħadmu matul is-snin biex iferħu lil Maltin fi żminijiet ta' tbatija u hekk. Barra minn hekk it-taħdita hija possibbli wkoll bis-saħħa tat-tutur tiegħi, il-Professur Manuel Mifsud li dejjem kien hemmhekk u
gwidani kif għandi nagħmel ir-riċerka tiegħi. Fl-ewwel parti ta' dit taħdita ħanispjega fuq wieħed x'għandu jsib fit-teżi. Mela, f'din ir-riċerka li għamilt għamilt il-fuq minn 60 intervista ma' anzjani, għannejja, storiċi, studjużi u kif ukoll artisti tal-park differenti. U x'imdek nara t-tabella tal-intervistaturi li jiena tkellimt magħhom, tiġik ukoll ċertu nostalġija tgħid il-laħwa mnalla dak il-persuna għamiltlu l-intervista għax illum il-ġurnata żgur li ma nistax nagħmilha. Fosthom hemm Oliver Frigieri, Charles Stake, Malin Mifsud Kirkop, Charles Abela Mizzi, Anthony F. Fattarz, Anthony Bilocca, dan interessanti, dan huwa anzjan kien fil-home taż-Żejtun, meta intervistajtu jidilli kellu 98 sena. U dan għal xi żmien kien il-manager tar-Radio City tal-Ħamrun. Għamilt ukoll intervista ma' John Laws li wkoll m'għadux magħna, ma' Ketty Spring fejn tidħol lana, u ma' ħafna iktar anzjani. Barra minn hekk fit-teżi tiegħi ġbart il-fuq minn 300 makjetta li xi darba dawn ittellu fit-teatrin. Ħafna minnhom minn dawn il-makjetti li għandhom x'jaqsmu mat-teatru sibthom minn fuq l-iskripts tal-makjettisti jew nkella minn fuq il-kodba li kienu jiġu stampati, eżempju l-iktar li sibtu huma tal-Stage Commandos, jew nkella ta' Paolo Tanti għax kienu jikbuhom dawn, tal-Alvaro Azzopardi. Imma hemm stilla ħdejn 300 li ovvjament mhijiex il-lista finali. Fil-fatt kien l-intervista ma' Joe Farrugia dulli dan qalli l-eżempju l-Hit Paraders ta' Zurriq hija kumpanija tat-teatrin kellhom aktar minn 300 makjetta li kienu ħanejdu hekk matul iż-żminijiet irrexta u għamlu fuq il-palk. Ħanurikom eżempju ta' kitba ta' Charles Close. Kemm niftaħ daqsxejn l-istampa, suppost qegħdin tarawha fuq l-iskrin tagħkom, din hija kitba oriġinali. Charles Close kien veru organizzat xogħol u anke t-tifel tiegħu Alan ħassib li jorganizzalu kollox fil-fatt għandu ġabra tax-xogħlijiet tiegħu kollha. Din hija l-makjetta famuża ħadu li rasi. Hija kitba oriġinali ħanejdu hekk ta' Charles Close. U l-ismijiet ħanejdu hekk ta' dawn il-makjetti sibthom ħafna drabi minn dawn l-iscripts li it-tfal tal-makjettisti selfu li biex nieħu ritratti tagħhom. Din hija waħda minnhom ħadu li rasi. Jekk naraw eżempju ritratt ieħor, f'dal każ ħanaraw ritratt ta' ktieb li kien joħroġ. Eżempju Charles Close u Mike Cassar kienu jikbu diversi makjetti u dan kienu joħorġuhom fuq kodba isa antoloġija. Fil-fatt hemm madwar 3 kodba żgur ġabra ta' makjetti. Dan huwa ktieb li ħareġ fil-ħamsinijiet. Ġifier tant kemm kienet popolari l-makjetta li din mhux biss kienet irrexxata fuq il-palk imma n-nies riduha wkoll biex jaqrawha. U kienu joħorġu kodba ġabrit ħanejdu hekk tal-makjetti. Barra minn hekk fit-teżi ġbart ukoll madwar 200 makjetta marbuta mal-għana. Ħafna drabi il-makjetta tal-għana kienet tittella għandna recordings tagħhom mill-festival ta' l-għana. Barra minn hekk ukoll kont kellimt mal-mara ta' Fredo Abela Bambuccio u kienet uritni wkoll il-kitbiet tiegħu. Imma Fredo kien daqsxejn iktar inqas organizzat minn Charles Close għalfejn għaliex dan jekk tiġih poeżija f'moħħu Anja f'moħħu kien jaqbad u jiktibha fuq liema karta jsib. Eżempju din hija Anja ħanejdu hekk u kitibha fuq envelop. Fil-fatt laqqas kien hemm spazju allura dawwel l-envelop biex toqgħodlu kollu l-Anja. U għandna ħafna kitbiet ta' dawn in-nies li huma kitbiet li importanti li nżommuhom għaliex apart li huma kitbiet oriġinali hemm ħafna għanijiet li forsi qatt ma ħarġu fil-pubbliku. Barra minn hekk fit-teżi ġbart ukoll 300 recording, aktar minn 300 recording ta' makjetti differenti. Issa ħafna minnhom dawn ir-recordings huma ta' makjetti tal-għana. Il-biċċija din li fejn tidħol għana, il-makjetti iktar kienet tiġi rekordjata biex timxi għall-kummerċ. Min-naħa tat-teatru iktar kienet tiġi rappreżentata fit-teatru, fit-teatrin u mbagħad tieqaf hemmhekk. Imma tal-rediffusion. Dik hija ħanejdu hekk il-ġabra li għamilt fit-teżi. Issa xi problemi li sibt waqt ir-riċerka. Billi din hija tradizzjoni orali ħafna drabi fadal biss il-memorja. Fil-fatt kelli nagħmel ħafna intervisti ma' anzjani differenti biex kemm jista' jkun nieħu dak li huma jafu. U fil-fatt hemm ukoll nuqqas kbir ta' referenzi. Il-makjetta jekk infittxu ftit fuqha ftit li xejn insibu fuqha. Barra minn hekk qatt ma kien hemm definizzjoni eżatta ta' dil waqt li bdejt nintervista n-nies kien hemm ukoll ħafna opinjonijiet li ma jaqblux. Allura kważi iktar tispiċċa bejn ħaltejn.
U barra minn hekk jista' jkun li matul iż-żmien il-makjetta ħadet daqsxejn preġudizzju negattiv għax hija parti mill-għana, forsi kien hemm xi makjetti daqsxejn baxxi u għalhekk forsi qatt ma ġiet studjata. Fil-fatt l-unika persuna li naf li studja kien George Mifsud Kirkhope u kien kiteb daqsxejn fuqha. Imma l-bqija ma kien hemm xejn fuq il-makjetta. Issa f'din it-taħdita ma nixtieqx li xogħol tiegħu, imma rridu wkoll insemmu il-mużika tiegħu. Ħan nisimgħu xi makjetti sħaħ, imma ħan nisimgħu l-iktar biċċiet minn makjetti differenti ħalli kemm jista' jkun f'dal-ħin li għandna niċċelebraw verament il-makjetta Maltija. L-ewwel makjetta li ħan nisimgħu hija Rosa Marie ta' Charles Cluse. Din hija l-kitba tagħha oriġinali u jekk taraw fil-tieni ritratt taħt net is-sena hija 1950, makjetta li llum għandha 70 sena. Meta nużawha fil-klassi din l-iskola, il-makjetta għalkemm għandha 70 sena laqqas minn it-tfal xorta waħda għadha ġibbilhom bis-sima. U hawnhekk naraw il-kobor tal-lirika tagħha u kif ukoll tal-makjettist. Ħassra forsi llum il-ġurnata dawn il-makjetti nisimgħuhom biss f'xi serata bħal kelma notonota fejn reġgħu tagħhom il-ħajja u ftit li xejn għadna indoqquhom jew nkella ħanejdu hekk nisimgħuhom. Ħanibdew bl-ewwel makjetta Rosa Marie ta' Charles Cluse. Darba mal-banda jien kont morxalata, poġġejt tfajla u mala iqbad parlata. Xi jismek ħi Rosa Marie. X'inhi Rosa Marie? Komplet nitkellem waqt id-diskursata. Bdejt naħseb biss kif tiegħi tkun namrata. Għax ta' fimt inġennint dittajt li kemm intħelu jien Rosa Marie, Rosa Marie, x'wiċċ rosa kemm taf tippoża Rosa Marie. O kemm gost ħadd u xtaqt li qatt ma nitlaq meħdejja inħares lejha ma niġi baqa'. Għajnejja biss iħarsu fiss lejn il-wiġbejja ħarħata fwejjaħ kif imiss. Il-karrozza bil-ħoss tagħha bdejt nismaħħa tajt li biss Rosa Marie, Rosa Marie, Rosa Marie. Kienet ħelwa wisq. Bdejt nistħajla plattina ġeli tiċċaqlaq u tirtoti jew miexja. Kellha wiċċ aħmar kont tista' tixel sol-farina, Għattila jiena xinu naħilħob, għattila lest biex nidħol ġo gaġġa bl-iljuni. Għalik jien, ma nafx kif naħroġ jgħum ma nafx. Aħna razza nafu nirrispettaw u nħobbu. Il-nanna kienet tgħidlu lin-nanni jekk tmut int warajk imut, mitu u mitetti 35 sena waraħ. Imma waraħ mietet taf. X'aħna hekk. F'nofsinhar sewwa wasalna la dira. Tħalt il-lukanda u rnajt ikla kbira. Kemm fendiet Rosa Marie, kemm tpaxxiet Rosa Marie. Għaġibit salza f'nikla patata, imbitu birra xendi u illuminata. Tim parsot, frotta l-bott, nefqetni kemm xasew ġibitni xot. Rosa Marie, Rosa Marie, miex affarija nefqa kemmija Rosa Marie. Warajk mitluf, anki l-eluf, jinnest biex intajjar għalik nitħajjar nati bis-sjuf. Kif ix-xufier ħadna l-armier, emmi għalt li saħħa daret li maħħa ma tridnix. Wiċċ tavili qalet li itla għali xaw la rus. Edna li ħanibda nitkellem fuq l-oriġini u l-kwalitajiet tal-makjetta Maltija. Ma qabel nibdew nitkellmu fuq il-makjetta Maltija, ħanitkellem ftit minn fejn din ħadnija il-makjetta tagħna. Il-teatru tagħna huwa mera tat-teatru Taljan. U allura x'aktarx il-makjetta Maltija ħadnija mill-teatru mill-makjetta Taljana. Fil-makjetta Taljana għandna l-makjettist li dan huwa attur komiku importanti, li huwa attur komiku li dan ħajilbes libsa ta' karattru partikolari, ngħidu eżempju assis, politikanti u nkella namrat. Biex aktarx din il-karikatura li jilbes dan l-attur komiku tkun bbażata fuq persuna vera.
u b'ton umoristiku ċajtieri jew nkella anke sarkastiku dan ħajwassal storja. Storja li ħadħalli l-udjenza bit-bissima. Barra minn hekk importanti ħafna fil-makketta Taljana li d-dera kważi hija parti importanti, għandek il-ġlek, għandek it-toff, għandek il-kappell, għandek dera eleganti. U fil-makketta Taljana hemm element qawwi ta' improvvizzazzjoni fejn inti l-makkettist ħajjoħloq l-istorja tiegħu dak il-ħin stess. Barra minn hekk mhux l-ewwel darba li l-makkettist Taljan iwaqqaf il-mużika biex jitkellem mal-udjenza tiegħu. Għalhekk ħanejdu hekk il-makkettist irid jibni qisu relazzjoni man-nies li qegħdin qudiemu. Interessanti wkoll li fil-makketta Taljana jintuża ħafna il-fattizzi tal-wiċċ, il-vuċi, ċaqliq tal-idejn. Kif ħanaraw f'dal film qasir? Dawn ma kollha makketti Taljani. Adesso ha inventato un apparecchio per la distruzione delle zanzare. È un piccolo aggeggetto con un saltaleone, si carica, si applica fuori dalla finestra e fa ps, ps, ps. La zanzara che si trova nella stanza, sentendo far ps, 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 va di fuori credendo di trovare il zanzaro, si approfitta di quel momento, si chiude la finestra, è finita, è finita qui, è irrimediabilmente finita. Sei davvero un bella donna. E mi filmano un Ciccio Salciccio, in un che mi bacia e mi impiccio, dove vado vi faccio un pasticcio, e così per un puro capriccio Don Ciccio Salciccio mi sento chiamare, o sembra un biroccio, subito un baboccio, dal muro del ciuccio mi faccio tirare, in estate boccacci, per i barcacci, di rullo mi corruccio mi faccio tirare, Ciccio va, mi le faccio là. So bello e sorricche, le donne le scacce, ma dopo di averle ridotto lo straccio, Don Ciccio Salciccio Mela, kif rajna fil-makketta Taljana l-udjenza għandha sem importanti wkoll. U jekk forsi ndunajtu jispikka wkoll il-pallant. Il-pallant fejn inti għandek il-makkettist li dan kważi laqas ikanta imma jkun qiegħed jitkellem. U mbagħad jidħol il-kant aktar tard. Barra minn hekk il-mużika mhix daqshekk importanti fil-makketta Taljana, imma l-mużika qiegħda hemmhekk biex takkumpanja il-makkettist. L-iktar ħaġa importanti hija il-mod kif il-makkettist ħajwassal l-vuċi tiegħu ċara. Mela, ħanaddu għal-makketta tagħna, jiena tlaqt mid-dizzjonarji. Mela, fid-dizzjonarji għandna l-Giuseppe Aquilina li l-makketta jagħtiha biss bħala comic sketch umoristiku. U mbagħad għandna il-Miklem ta' Rinsaracino Nglot li dan jagħtiha sketch famla ta' monologu komiku, aktarx qasir. Li xi drabi issa wkoll bil-kant isir bil-kant, fuq palk minn xi kummedjant. U mbagħad għandna il-kitba ta' George Mifsud Kirkop li jgħid il-makketta daħlet mis-sittinijiet il-hawn u l-ewwel wieħed li ħaddimha fostna kien l-Annej Fredu Spiteri il-Lavarist. U l-makketta hija Anja Ċajtiera. Dawn ngħidu hekk kienu l-bażi minn fejn jiena bdejt ir-riċerka tiegħi. Ovvjament matul ir-riċerka sibt ħafna iktar affarijiet li jibnu fuq dan kollu. Interessanti kif fil-makketta tagħna, l-makketta Maltija, daħlet f'żewġ divertimenti ewlenin. Għandna it-teatri u għandna wkoll l-għana. Fit-teatru importanti l-attur komiku u l-makjettist dan ser ikanta il-makketta. L-attur komiku ser ikanta l-makketta, mentri fl-għana għandek l-Annej jew il-makjettist li dan ser janni il-makketta, mela hemm differenza wieħed ikanta u ieħor janni. Imma għalkemm hemm dik id-differenza, xorta waħda hija makketta waħda. Fil-fatt ħanejdu hekk il-ġisem tagħna fih żewġ saqajn. Imma dawn iż-żewġ saqajn huma parti minn ġisem wieħed. U l-istess il-makketta għandna żewġ ferat imma parti minn ġisem wieħed. Għażel dawn ir-ritratti biskop. L-ewwel ritratt għandna fuq naħa ta' Xeluk għandna l-Gaetano Kanta, u mbagħad għandna Fredu Spiteri il-Lavarist fuq naħa tal-għana. Dawn għalkemm huma ġejjin minn żewġ divertimenti differenti, wieħed mit-teatru ieħor mill-għana, nafu li dawn xi serati kienu jkantaw ħanejdu hekk iltaqgħu flimkien. Mela żgur li b'xi mod jew ieħor influwenzaw xulxin. Nafu wkoll mill-intervisti li għamilt li Charles Clouse ġie iltaqa' ma' Fredu Abel għal bamboċċu u jiltaqgħu jitkellmu fuq iċ-ċajt tagħhom, fuq l-għanijiet tagħhom, il-kanzunetta tagħhom. Ġifieri dan huwa aspett veru interessanti fejn għandek żewġ divertimenti li flimkien qegħdin dejjem jinfluwenzaw lil xulxin. Għalkemm hemm ħafna regoli li huma l-istess, xorta waħda imma għandna ċertu regoli li japplikaw biss għat-teatru u ċertu regoli li japplikaw biss għan-naħa tal-għana.
Imma dawn il-makjetti, dawn iż-żewġ divertimenti iktar milli dbedu minn xulxin jew anke daħlet pika bejniethom, aktar fitxew li jingħaqdu flimkien. Li ħanagħmel issa ħanitkellem daqsxejn fuq il-kwalitajiet tal-makkjetta Maltija, x'jagħmel makkjetta Maltija tajba u waħda b'saħħitha u jgħaddi kemm jgħaddi żmien tibqa' tiftakarha. Kif semmejna ħafna drabi huwa l-umorizmu. Ma jistax ikollok makkjetta fuq traċedja, fuq eżempju jinnaf xi mewt, jew nkella fuq xi disgrazzja. Dak hemm il-fatt għaliha, jew nkella għandna id-dram għaliha. Il-makkjetta ħajkollha element qawwi ta' umorizmu. Fil-fatt din hija ħadieħu forma ta' ċajta u din iċ-ċajta xi drabi tispiċċa bit-twist, ħajkun hemm it-tidwira fl-aħħar li jdur kollox u tgħid il-laħwa tajba kienet din. Ħanisimgħu biċċa makkjetta oħra. Id-darba ħanisimgħu il-makkjetta parti mill-anja ta' Fredu Spiteri l-Lavarist. Ma nistax nisimgħuhom kollha minħabba il-ħin. Imma interessanti naraw daqsxejn kemm Fredu Spiteri l-Lavarist kien kapaċi u kellu ħanejdu hekk id-don biex iwassal il-messaġġ tiegħu. Din hija parti mill-anja, parti mill-makkjetta u paċenzja. Din id-dinja kollha dwejja ma sibx li finkwiet u imrar. Gwerer mar disgrazzi u storbju mill-ħażin sejrin allar jinsejjer. Natik pari li beħ kun tista' tgħix ħari. F'kull ma tagħmel jew jiġrilek u eżempju mill-Ingliżi, dawn in-nies tismagħhom jgħidu din il-kilma take it easy. U tagħtix każ għax f'mument issir fartas. Jekk intimxi fuq dil-kilma verament ma tmurx ħażin, għax kull darba li tinkwieta ħajtik tnaqqas 10 snin. Take it easy, issir li jsir li lek jiswa taġir kbir. Jef karozza tkun bil-wieqfa ibbekjata bħassardi u b'musmar il-ġilek kitqatta la tajt qalbek li mħażin. Take it easy, wejt aħjar ġrali jekk inkella jekk titilqek innamrata la tinkwieta ruħek xejn, la xarrabx bidmok gassa u inħallejt. Jekk int għandek il-kunjata li titkanna bija trid, la tallax id-dem mar-rasek. Take it easy, kalma ftit, aħseb naqra kemm ibati Afrika mxiet minn konjati. Jekk it-token int kun qiegħed wara mara b'xi kappell kbir, kultant staqsil ta' ma' ġembek fuq il-film x'inhu jsir. Take it easy u biex tkun żgur f'gallerija l-picture mur jekk ma rbaħx il-lotterija. Mela, f'din il-makketta rajna kemm Fredu Spiteri għal kull problema kapaċi jsibilna soluzzjoni. Hija għanja makketta li x'kien tismaħħa ħadħallilek bis-sima żgur għax bi kliem sempliċi, b'eżempji li huma sempliċi, iġeluk titħaq. Iktar kwalitajiet li għandhom x'jaqsmu mal-makketta, mela s'issa semmejna l-umorizmu. Għandna wkoll il-makketta dejjem ħad tkun qasira, ġeneralment din ħaddum madwar 3 jew nkella 4 minn li jagħmel makketta jisimha tal-pittur, forsi issa aktar tard nisimgħu biċċa minnha wkoll, li din ħaditlu madwar 20 minuta. U xi mar biex jirrekordija għal impossibbli 20 minuta għax mhux ħatimxi l-makketta. Imma xorta waħda għaddit tiegħu għaliex minn 20 minuta għamilha kważi kwarta. Imma ġeneralment il-makketta tkun qasira madwar 3 jew inkella 4 minuti. Ix-xogħol tagħha huwa li inti taqbad l-udjenza mal-ewwel li tihom dik iċ-ċajta u mbagħad tgħaddi għal makketta oħra. Momenti fejn il-makkjettist l-għannej l-attur komiku jgħaddi dik iċ-ċajta umoristika, ġifieri ħajkun hemm battuti ta' spiritu pront.
Importanti li l-makjettist irid mal-ewwel jibni relazzjoni tajba ma' min qed jisimgħu, mal-udjenza tiegħu. Ħan nisimgħu biċċa żgħira ħafna ta' Fredu Spiteri, l-lavarist li smajna qabel, ta' kif dan kien jibda makkjetta tiegħu. Fredu Spiteri kien jibda l-makjetti tiegħu billi mal-ewwel ħanejdu hekk jorbot miegħu lill-udjenza. Issa wara li għamilna signorina ta' spiċċalek, irrid ngħidilkom xi ġra li nhar il-ħadd l-għadda jien. Kont Malta, u dik biex inhi titħadd, kont Malta jien. Nhar il-ħadd intqajt ma' tfajla, tippassiġġa treq rijali, qed miskina din it-tfajla. Mela, hawnhekk rajna kif Fredu Spiteri qabel beda l-makketta tiegħu li kien jaf qabelament għamel dik il-battuta umoristika u mal-ewwel ġibet l-udjenza kollha miegħu. Kien famuż għal dawn l-affarijiet u anke ħanaraw ukoll kif Fredu qabel għal bambuċċu jkun jagħmel din il-ħaġa. Barra minn hekk il-makketta ħadd tieħu forma ta' rakkont. Ħajkonna storja li għandha l-bidu u għandha t-tmiem tagħha. Ħafna drabi l-makketta mhux dejjem imma ħafna drabi ħadd tkun dejjem fl-ewwel persuna fejn il-makkjettist ħajkun parti mill-istorja. Għalhekk l-udjenza x'kien ħad tisma' l-istorja tgħid il-laħwa din veru ġrat. U ħatem iktar l-istorja, ħad aktar fiha l-istorja. Mela għandna umorizmu, hija qasira, mhux improvvizzata, u għandna wkoll ir-rakkont. Barra minn hekk il-makkjetta tista' tkun jew forma ta' duett jew inkella solo fejn ħajkonna makkjettist wieħed li janni jew inkella jkanta il-makkjetta. Meta tkun solo ġieli ikonna wkoll element qawwi ta' pallant. Kif rajna fil-makketta Taljana fejn il-makkjettist inti qed jitkellem u mbagħad ikanta. Makketti bit-tlieta għandna wkoll bit-tliet persuni, imma makketti fejn ikun hemm erba' nkella ħamsa ma sibx. Li ħanisimgħu silta minn makketta li hija duett. Forsi hija waħda mill-iktar makkjetti popolari. Huwa duett bejn Fredu Abela l-Bamboċċu u George Azzopardi l-Mak jisimha Teksimeri. Issa dal-kunċett ta' dawra mal-pajjiż hawnhekk ħanaraw il-Bamboċċu li dan għandna George Azzopardi qed isuq il-karozza u l-Bamboċċu qed jipprova jsib mara. Imma kull mara li jsib minn kull raħal differenti dejjem ħajsibilha xi difett partikolari u jispiċċa ma jsib il-ħadd fl-aħħar mill-aħħar. Dan il-kunċett fejn għandna dawra madwar il-pajjiż fil-verità kienet idea oriġinali ta' Fredu Spiteri l-lavarist għaliex dan għandu għanja tiegħu makketta tiegħu jisemma wkoll dawra m'għawdex. Imma minflok isib id-difetti fil-mara, Fredu Spiteri l-lavarist juri kif il-mara qiegħda ssib id-difett fih. U allura wkoll Fredu Spiteri l-lavarist dal-każ ma rridu ħadd f'din l-għanja. Din tant kemm għamlet suċċess din id-diska li telet ukoll fil-hit parade ta' Sqallija u aktar tard ħarġet ukoll Teksimeri f'Għawdex fejn Fredu Abela kanta ma' Ringo u aktar tard ħarġu oħra Teksimeri barra l-port fejn dawn iduru mhux l-irħula. Kwalità oħra fil-makkjetta huwa id-duett. Issa ħanisimgħu parti minn ta' Teksimeri kif qedtilkom ma nafx kif forsi l-ħaqtuwix din il-kunċett ta' dawra madwar il-pajjiż ħadem fuqha Fredu Spiteri l-lavarist u kienet popolari ħafna fejn tidħol għana. U barra minn hekk Fredu Spiteri, Fredu Abela, skużawni, u Ringo ħarġu aktar ħanejdu ħarġu makkjetti oħra fejn daru lill-Għawdex u daru wkoll l-Ewropa. Ħanisimgħu parti minn din l-għanja. Nixlaqlu it-Teksimeri Bamboċ nablu bħall-Ingliżi. Iva maksan isma' minnek winduru dawra l-pajjiżi. Teksimeri aħna tlaqna oħriġna minn ħaż-żabbar. Immorru ġa xi post ieħor forsi nsib xi tfajl aħjar. Mella ħriġna minn pajjiżna titna b'sużaraħa ġdid. Lil-Karmen min hawnhekk kelli jekk tara taqtala b'tit. Mela trid inkomplu s-suq u nitlu ġaħar tal-xien. Awwel ġojsi kont inkellem din fitta daqs it-tubbien. Teksimeri l-gazza n-nafas biex nitlu ġewwa z-żejtun. Aw batanġ kampajt ma' Doris kella tor triedet raġun. Teksimeri nkomplu
ناخدو نمشو ومرو زمار ساشلوك أول لولا ستامي غير كينت تعطني الأكبر شوك مباش ما نساش لفنا العولو ومرو زمر سبوجة حفيف اشترانا ميري وليلة دار الألف لتوجان مرة جوزنا الريح أمسوسي كنات مكبرة وبشبوسة بخاف نطلع ليها كيف ما تنقدر ببادة تتنط من جو خلوها أو كريسي ما تنشوش بتني بالطب إيسا دقوها تكسميري القصة يروح بتخفي اللذة. بعدك كانت بارتي من الماكيتا تكسميري وقت اللي نسمع الانيا qed naraw kollu ċuħtakom li kollha qegħdin jitbismu ġifieri l-makkjetta qiegħda tagħmel xogħla fl-aħħar mill-aħħar qiegħda tħalli tbissima fuq fomkom. Mela ħanibqgħu mexxin. Issa barra minn hekk il-makkjetta xogħla kienet ukoll li timla. Ġifieri din xogħla kien li timla bejn eżempju dram u l-farsa u jdaħħal il-makkjetta fin-nofs ħalli l-atturi jkollhom ċans ibidlu u jippreparaw għal-rexta li jmiss. F'intervista li kelli ma' Charles Mangione iż-żubina li kien jagħmel diversi strati ta' għana, kien jgħid li l-makkjetta jiena nibdiha l-ewwel ħaġa ħalli l-udjenza mal-ewwel inġibha miegħi. Mbagħad jagħmel makkjetta fin-nofs u jagħmel makkjetta wkoll fl-aħħar biex jagħlaq ħanejdu hekk u jħalli atmosfera sabiħa ċelebrattiva. F'xi intervisti li kelli ma' diversi anzjani jgħidu li kif meta jmorru lura lejn id-dar u jalqu b'xi makkjetta mhux l-ewwel darba li kienu joqogħdu jkantaw il-makkjetti li jkunu semgħu huma sejrin lura lejn id-dar. Il-makkjetta barra minn hekk trid tkun ħafna drabi tkun kapaċi tinterpreta. Ma tistax għandek makkjetta poeżija ħatibqa' fuq il-karta. Imma din trid taħdimha quddiem l-udjenza tiegħek. Eżempju jekk għandna ċajta kulħadd jaf jgħid ċajta imma jekk ngħid ċajta jiena forsi ma jitħaq ħadd jew jitħaq tnejn jew tlieta biex ikomplu miegħi. Imma jekk ikun hemm xi ieħor li jgħid ċajta jifqal kulħadd bid-daħk. U l-istess ħaġa l-makkjettist trid tkun kapaċi iwassal iċ-ċajta tiegħu fil-fatt il-makkjettist trid ikun attur komiku, trid ikollu karizma. Il-karizma hija logħba importanti. U l-darba Charles Close saqsewh qalulu kif tkun ċajta Charles Close, kif trid tagħmel ċajta tajba u kienu weġibhom hekk. ċajta biex tkun tajba, x'jrid ikollha? ċajta tkun l-ewwel tiftakar il-final. Sewwa, it-tieni tkun taf tirrakkunta. It-tieni mhux pereżempju smajta dik tal-isqof illi qiegħed jagħmel barbeda u mbagħad waqgħet l-bakru. Lesta tajtielu. Lesta tajtielu. Il-punchline tittejdu tajjeb u tiftakru. Mhux pereżempju, ma darba kien hemm mara pereżempju. Le, raġel kien, le, ħallejlek. Tkun ċert. Tkun ċertissimu, tiftakar. Anki pereżempju anke fuq il-palk hemmhekk, fuq meta tkun waħdek pereżempju jiena qudiem mikrofon. U kumedjant Ingliżi jgħidulek a stand-up comedian is a very lonely man. Għax hemmhekk waħdek il-memorja. U jekk hija jien ġeneralment anke fid-dialogu jien tiegħi ta' Ġoni Catania u ta' Ġoni Navarro, kont nagħmel l-ewwel żewġ jokes qawwija ħafna. Però fl-istess ħalli għaxan jien niftakar il-Ġoni minn Marġemberg mat-tieni jokes jekk jaħdu għan-nies u żommu miegħek in-nies. Ġewwa x'ileb tifhem. Però taħseb għal-punchline li tħallihom in-nies inti għadek dieħel din. Mela, dik kienet ħanejdu hekk parti mill-intervista li saret lil Charles Close. Mela, ħanibqgħu mexxin kwalità oħra fil-makketta Maltija hija s-sarkażmu u l-ironija. Din iktar narawha fil-makketta tal-għana fejn il-makkjettist ħajnigges lill-udjenza, ħajkun qed jgħid il-verità. Imma dejjem dik id-daqsxejn doża ta' umorizmu. Ħanaraw issa filmat ta' makkjetta ta' Fredu Abela il-Bamboċċu mill-Festival tal-Għana. Imma l-messaġġ tagħha żgur li japplika għallum il-ġurnata. Normally, the macchietta is also sung in quatrains. U l-ewwel makkjetta illi nisimgħu il-lejla ser tkun imwassla lilna mingħand Fredu Abela il-Bamboċċu. X'jisimha Fred il-makkjetta tiegħek? L-ilsin Malti fuq il-lingwa Maltija illum hekk. L-ilsin Malti li tant għandu prominenza. Festival bħal dan, Fredu Abela il-Bamboċċu.
biex wassalna ħafna Ingliż qegħdin nużaw mal-Maltin tefsu l-Ingliż kif standard roħ dal-pajjiż. Sanatikom ftit eżempji u nibda minn Armandu. L-eżempji li sanatikom nintaqgħu magħhom kuljum li qed ngħid ċertu diġis kif standard roħ dal-pajjiż. Flok narak jgħidulek siju għamel shopping minn flok strajt. Flok l-odwat tajba good morning, flok il-lejl tajjeb good night. Fader jgħidu il-qassis kif standard roħ dal-pajjiż. Holiday jgħidu flok tala, il-karozza saret kar. Nieħu xawer flok ninħasel u l-ħanut tagħmel neħbar. Flok hekk jogħġbok jgħidlek please kif standard roħ dal-pajjiż. Mella għanna il-klim Malti xenajdu futbol flok ballu u minn flok amar il-asel għalfejn għajdu ħanimun. Polizija sar polis kif standard roħ il-pajjiż. Anki tfal bl-Ingliż inkellmu kemm mixjin kontra l-kurrent u hekk tifel tkellmu bil-Malti jgħidlek I can't understand. Ta' tfal minn sajar fal-pis kif standard roħ il-pajjiż. Tmur xi waħda għand tal-grocer mill-kenċugar tgħidlu please u tkun trid naqra ġobon tgħidlu can I have some cheese sal-biżelli tgħidilha peace kif standard roħ il-pajjiż. Dik kienet silta mill-makkjetta ta' Fredu Abela il-Bamboccio lil-Sim Malti. Silta li xin tismaħħa titħaq vera ma l-lirika li qed jgħid huwa verament minnu. Issa li ħanamlu huwa ħanaddu għall-istorja tal-makkjetta Maltija. Storja pjuttost ħanejdu hekk li fiha daqsxejn mhux ħażin affarijiet li nistgħu nsemmu. Fit-teżi dejjem xtaqt jiena nipprova nsib l-ewwel darba l-ewwel kelma makkjetta fejn tidher fuq il-gazzetti. U l-ewwel waħda li sibt kienet fl-1922 il-makkjetta Don Saverio iffirmata minn makkjettista u din deret fuq il-gazzetta Il-Ħmara. Hija poeżija fil-fatt taħt it-titlu għandna makkjetta u fl-aħħar għandna wkoll makkjettista. Ir-ritratt huwa tat-tieni edizzjoni għaliex kienet ħarġet oħra xi xhur qabel. U f'din il-poeżija li maqsuma f'erba' strofi, f'kull strofa il-makkjettist ħaj jikkritika persuna popolari ta' dak iż-żmien li eżistiet f'dak iż-żmien b'ton sarkastiku għall-aħħar. U fil-fatt il-biċċa pum pum ta' kull strofa forsi turi li din kienet tiġi irrextrata fuq it-teatru, nkella inkitbet biex għandna l-ewwel makkjetta li l-ewwel kanzunetta kienu ħarġu diversi kanzunetti f'dan iż-żmien li ma li għandha it-titlu ta' makkjetta. U din jisimha ħarġa bl-ħsieb mal-mara ta' Rosario Cicluna. Din il-makkjetta ħanisimgħu wkoll biċċa minnha ħa toħodna fuq ħanejdu hekk ġurnata tipika ta' raġel u mara u da ħajmorru l-buskett. U din il-mara li raġel tgħidu li għandha l-ġuħ u imorru jieklu aktar tard imorru biex jixorbu, għandna lista ta' xorb ieħor differenti, il-mara ma jogħġobha xejn lanqas,
U aktar tard immorru għand Dulċir għandna lista ta' ħelu differenti imma xorta waħda dil-mara ma jogħġobha xejn. U fl-aħħar tgħidlu li għandha ħanejdu hekk uġigħ fis-sinna u ma tikol xejn. Din hija l-ewwel makjetta li għandna iddokumentata bħala bit-titlu makjetta li hija rrekordjata. Ħarġet fl-1932 u bħala deskrizzjoni għandna makjetta bil-kitarri. Il-ħoss huwa veru bil-kitarri, imma mhux il-ħoss tal-għana tipiku, u anke l-kantant m'iegħedx janni imma qiegħed jitkellem magħha il-makjetta. Dal-kunċett tal-lista ta' affarijiet li xtraw ħafna affarijiet insibuh aktar tard f'makjetti differenti, eżempju għandna l-John Laws, ħoxna għall-forn, iddaħħal ukoll ħafna ikliet differenti. Għandna wkoll makjetta għanja ta' Manuel Mifsud, is-surġent bl-istess tip fejn iddaħħal ħafna ikel differenti, ħanisimgħu parti minnha. Il-busket morna, ġieni u l-mara u żewġ titfal. Mill-belt tlaqna bil-ferrovija u r-rabat irkibna bal. Kif aħna l-busket wasanna, bdejna nduru il-premijiet. Il-mara l-arja ħasbita u ridet tixtri żewġ qajiet. Għattila l-aħjar li nagħmlu. F'lukanda immorru naraw. Tal-ikel għandu xi ħaġa u hemmhekk aħna nappranzaw. Malli tħanna fil-lukanda għalt li daw ma jkollhom xejn. Tal-lukanda ronċi fuqha menurija ta' 200. Beda jaqrala l-ismijiet ta' kemm għandu affarijiet. Daqsxejn soffa, 15 brod, ros fil-forn, ċanga u majjal, stuffa tajjeb tat-tuġuni, spalla u koxxa jaqsmu bagħd. Patata maxxu moqlija, laħam moqli, jaqta d-dem, braġoli, brunġiel, furfetti u għaġin aqqas nafkem. Sibeġ kbar. Ma dik kienet parti mill-makjetta ħarġa bl-ħsieb mal-mara. Innotaw ukoll kif qedtilkom l-ewwel li mhux ikanta imma qiegħed jitkellem għandna l-użu tal-parlant. Issa, fl-istess żmien ma' din id-diska ħarġu watta diski kbar Maltin, l-ewwel diski rekordjati Maltin, proġett li ħadem fuqu Andrew Alamango, Lost Voices. Huwa proġett importanti ħafna għax għandna ġabra tal-ewwel kanzunetti, mużika ħanejdu hekk Maltija rekordjata. Qed intella dawn iż-żewġ ritratti flimkien, dawn ma' żewġ persuni li ħadmu fuq dan il-proġett, li kantaw, li kitbu l-lirika u wieħed janni li ħor jikteb. Huwa interessanti huwa dan li fuq ix-xeluk għandna l-Emanuel Ċirja l-Annej, għandu vuċi sabiħa ħafna. U fuq in-naħa l-oħra għandna Satarjano li dan huwa editur, attur, huwa kittib ukoll kiteb xi poeżiji għall-Kumpanija Indipendenza, kien l-editur tal-Ħmar ukoll, kien jirreċta fil-teatru, fit-teatrin. Interessanti huma kif dawn it-tnejn flimkien l-għana u t-teatru irnexxielhom ukoll jaħdmu flimkien fejn Satarjano kiteb diversi għanijiet lil Emanuel Ċirja. Jifieri għandna żewġ divertimenti li dawn ħanejdu hekk ingħaqdu flimkien. Hawnhekk għandna kanzunetta għandna għani oħra, Ajma Zaqqi Kemm Suħad, li din ħanejdu hekk għandna l-Annej Emanuel Ċirja li qiegħed jannija fit-tletinijiet, imma aktar tard Pawlu Tanti ħarriġa ħanejdu hekk bħala makjetta u li kien ikanta fit-teatrini. Mela hawnhekk għandna qisu vjaġġ għandna mill-Anja saret ħanejdu hekk kważi kanzunetta. U li huwa interessanti huwa dan kif f'dal każ għandna attur komiku issa, għandna attur komiku li qiegħed ikanta Anja ta' Annej. Din hija l-verżjoni ħanejdu hekk oriġinali. Issa ħanisimgħu il-parti li kien ħareġ Pawlu Tanti aktar tard fil-ħamsinijiet u s-sittinijiet. Il-post huwa differenti ovvjament, imma l-istess melodija u l-istess lirika. Hu għalik kemm intik jisħaq, hu għalik kif qassis triq, kollok seba', kollok
wieħed irid jifhem il-lirika li nkitbet f'ċertu żmien partikolari, ġifieri llum forsi din il-lirika tistona ftit imma wieħed irid jara l-kuntest ta' meta nkitbet. Interessanti huwa dan kif forsi l-ewwel li inqata' li hija deskritta bħala meta nkitbet kienet deskrizzjoni tagħha kien bħala Anja, imma aktar tard sejjaħnilha Makjetta. Ġifieri fil-verità ħanieħdu hekk jista' jkun li din l-Anja kienet l-ewwel forma ta' Makjetta. U mexxin u mbagħad għandna dan huwa wkoll huwa kunċett interessanti għandna l-pallant. Ħafna mid-diski ta' tletinijiet kienu pallanti. Issa nafu li l-Makjetta Taljana hija forma ta' pallant. U waħda mill-ewwel pallanti li ġew rekordjati hija Maddalena, fejn għandna l-Satarjano li dan qiegħed jitkellem u mbagħad idaħħal ukoll il-kant miegħu. Aktar tard naraw il-Charles Close li għandu l-Makjetta Marie, li l-istess ħaġa hija fotokopja ta' Maddalena, fejn għandna il-pallant qed jitkellem u mbagħad ħajkanta. Imma Charles Close sejħilha Makjetta, mentri Satarjano jsejjaħlu bħala pallant. X'aktarx qabel it-tieni gwerra dinjija, il-Makjetta ma kellix dak it-timbru ta' Makjetta, jew forsi kienet iktar tintuża fit-teatru tal-irħula, teatru li nsibu f'ħafna irħula, u mhux f'kumpaniji kbar bħal tal-Indipendenza. Fil-fatt kumpaniji bħal tal-Indipendenza dawn kienu jirreferu waqfit mużikali jew nkella ħajkollhom xi pallant. Ma meta għamilt intervista ma' diversi anzjani li jiftakru t-teatrin ta' qabel il-gwerra, kollha jsemmu li kienet teżisti il-Makjetta. Jista' jkun il-pallant kienet kelma oħra minn flok Makjetta. Jekk nisimgħu it-tnejn li huma ħanaraw li hemm verament xebħ bejniethom. Kif aħna ġewż ili ftit ma narek? Għax kelli kawża kont imħabbad daqsxejn. Jaqgħu tiġreli. U kawża żgħira ma xi ġrali. Xi xahar ilu fettilli mmur sar id-dux fil-4 ta' nofsinhar. Poġġejt bil-qiegħda fuq bank u wara ftit poġġiet ħdejja daqsxejn ta' tfajla ħelwa li ma ngħidlekx. Jien malli poġġiet mill-ewwel ħadd grazzja magħha. U billi kienet daqsxejn sport ma rajtilna namrati. Qabel ma ħallejta staqsejta x'jisimha u fejn toqgħod qalt li jisimha Maddalena u impjegata ners mas-Sur Gamillu u tajta l-appuntament għall-għada. L-għada mort inbiddel gala u kif wasat ħdin il-bib saffartilla. U ma semgħatniex erġgħet saffartilla, għal darbatnej u fl-aħħar iddeċidiet li nkantala forsi toħroġ għalhekk jiena kolleħlewa kantajtilha. Maddalena, Maddalena, wiċċ ta' sokra, wiċċ Ilena, jiena ġejt apposta lik, fittex oħroġ ħangawnik. Daqqa waħda nisma' dik kienet il-parti Maddalena, issa nisimgħu Marie ta' Charles Close u nnotaw ix-xebħ li hemm bejniethom. U llum nerġa' noħodkom lura kif qegħdin ngħidu għal Makjetta jisimha Marie. U akkumpanjat mis-Sur Mażammit irid ngħidilkom l-istorja ta' Marie. Darba waħda fi żmien il-gwerra tiftakru żmien iskejbis waqt attakk tal-ajruplani Ġermaniżi kont f'xelter u nżlet fajla babaw minn dak li kullim kien jiċċaqlaq. Ma li bdew safru l-bala l-bdiet tifża miskina, mhux bħali, jien kont imwerwer. Kif l-ajruplani żbedu, badna diskursata qalt li jisimha Marie għandu 20 sena, saqsejta fejn toqgħod qalt li bdejt immurrilha kull filgħaxija taħt it-tieqa. Għal xejn ma rridx ċaffari. Qalt li ma rridx naf, darba waħda l-maħta fit-tieqa, il-qamar kien jiddi kien kwinta. Qalbi għamlet tik, le tok. Insomma xi ħaġa faqqa hemm ġew u kif rajt għedtila Marie għaliex qiegħda tinkini. Marie biż-żmien tkun taf xi tlift. Marie bamilek se tifnini għax inkejjel żgur il-lift. Marie. Ma dik kienet il-biċċa Marie kif qed intaraw hemm xebħ kbir bejniethom bejn Marie u Maddalena, ma waħda pallant u l-oħra Makjetta. Li fil-fema tiegħi għalija Maddalena hija wkoll forma ta' Makjetta għaliex għandha ħafna karatteristiċi wkoll minn Makjetta Taljana. Fil-fatt għandna wkoll ritratt importanti dan. Wieħed mill-ewwel programmi televiżivi għandna l-Pawlu Tanti li dan qiegħed jirrexta il-Makjetta Maddalena. Fuq għandna il-qorti għax aktar tard jekk nismaħha kollha Maddalena il-kantant jispiċċa jmur il-qorti wkoll għax beda ikanta. U hekk għandna l-Pawlu Tanti li qiegħed jirrexta qiegħed ikanta l-Makjetta Maddalena. Nibdew ħankomplu nitkellmu issa niftu daqsxejn fid-dettall fuq il-Makjetta tat-teatrin. Mela, bħala żmien qegħdin qabel it-tieni gwerra dinjija. U ħanitkellmu daqsxejn fuq it-teatrin ta' qabel il-gwerra, mhux se neħtlu fuq l-istruttura tiegħu, dak huwa xogħol li għamel tajjeb ħafna Dr. Marco Gallia u Mario Zoppardi. Ħanitkellem daqsxejn fuq l-intervisti li għamilt ma' nies li jiftakru l-ewwel it-tieni gwerra dinjija u qabilha.
Issa dawn meta intervistajthom, eżempju Joseph Ellul, kellu 92 sena meta intervistajtu 10 snin ilu. Ġifieri x'aktar x'illum il-ġurnata kieku jekk għadu ħaj illum ħanejdu ma nafx jekk għadux ħaj jew le, imma x'aktar dawn m'għadhomx magħna. Meta kellu 8 snin dan kien imur it-teatrin meta l-familja tiegħu ġewwa ħall-Qormi. U jgħidli hekk li t-teatrin kien jibda b'xi dram, u mbagħad kien ikompli b'xi farsa u fl-aħħar xi makjetti u duetti. Ġieli l-makjetti kienu jieħdlu bejn id-dram u l-farsa. Il-makjetta jgħid ukoll hija kanzunetta u ġieli kienet tieħu forma ta' duett. Dejjem kun ikun hemm xi orkestra sempliċi bħal violini, mandolina, kitarru u tambollin. Intervista oħra li kelli ma' Vittoria Bianco li meta intervistajta kellha 95 sena, din kienet tmur it-teatrin ma' oħta u missiera ġewwa d-Domus ta' Żejtun. U tgħidli kif kull nhar tas-Sibt u Ħadd kien isir it-teatrin mis-6 sa 8. Għall-ewwel kienu jirreċitaw l-irġiel biss iżda ma' żmien daħlu wkoll in-nisa. Issemmilu wkoll li kien hemm Ġuvni Bustus li kien jilbes ta' xebba bil-parrokka bin-nokli u kienet tixraqla Santa Katerina, jiġifieri kienu jużaw raġel biex jagħmel biex jippreżenta biex jidħol f'karattru ta' qaddisa. Il-mara fil-bidu tat-teatrin ma kienx tirreċta, ma setgħetx tirreċta. Issemmi li wieħed diżma ta' twiebet li kien idaħħaqna ħafna, speċjalment meta kien jilbes ta' mara. U dan kien ikanta wkoll. Barra minn hekk tgħidlu wkoll li l-papa kien jibatni filgħodu kmieni biex naqta' l-biljetti għaliex inkella kien jimtela. U dejjem quddiem konna noqogħdu għaliex wara ftit li xejn tisma'. Intervista oħra li kelli kien ma' Carmenu Grek li dan kellu 89 sena meta intervistajtu. Ħa nisimgħu parti żgħira mill-intervista. Dan kien ukoll attur, kien jaħdem mal-kumpanija San Ginesio ta' Taslima. Issa, meta nsemmejlek makjetta, x'tifhem biha? Makjetta jiġifieri wieħed jirrakkonta bil-kant. Tifhem? Ikanta, jisu mhux propja jkanta, ma insomma u jagħmel ftit ġesti eċċetera. Tiftakarhom isiru inti? Niftakarhom isiru. F'ixin kienu jsiru? Ġeneralment jew ikun id-dram qasir, jew il-farsa jew il-kummedja tkun qasira, allura jagħmlu ftit makketti wara. Jew ġieli bejn qatt u ieħor. Tifhem? Hekk ikun qasir. U x'kienu jinvolvu? Il-makketti kienu biex idaħħu aħna. Hemm Taslima kienu idaħħu biex idaħħu l-pubbliku insomma. Tiftakar xi waħda minnhom? Issa. Le? U kienet bil-mużika din, il-makketta? Ejwa, da żgur. Kien ikun hemm xi ħadd fuq il-pjanu, jagħmel ftit noti u dak jgħid, insomma jgħid jisu jkanta, mhux propja jkanta, ma jisu jkanta. U x'kienet tinvolvi li? Tinvolvi fuq storja jew bejn żewġ miż-żewġejn, ġieli jkunu tnejn ukoll. Mhux dejjem wieħed kien ikun. Mhux dejjem wieħed le, ġieli jkunu tnejn u joqogħdu mhux jgħajru xulxin, joqogħdu jiġbdu saqajr xulxin ngħidu. Jiddubbaw għal dak il-ħin ngħidu aħna, jagħmel ftit mużika u dak sejjer jgħid. U dejjem pjano kien ikun hemm? Pjano qatt mu orkestra. Għax l-orkestra sewa trid ħafna flus biex iġib orkestra sewa. X'hemmhekk ma kien hemmx l-orkestra tal-post aħna, ma kien hemm pjano min jafidu. Allura kien hemm xi ħaġa xi serata, pereżempju għad-unur tad-direttur tal-post, kienu jagħmlu xi 4 makketti. In-nies kienet tfittxhom il-makketti? Ejva, kienet tuħu pjaċiri ġifieri bihom. Jitla fuq il-palk, il-makkettist. Ikun libes xi kostum jew inkella jkun normali? Il-biċċa l-kbira jkun ilbes kostum, imma kostum u mhux kostum, ġifieri, nagħtu. Is-sidrija kienet ġa spiċċat meta bdejt jien. Allura kien pereżempju libes hekk, imbagħad libes sidrija tiġi saw. Tifhem daka l-qalsijiet twejl mxammar, insomma kien biex idaħħaq ftit meta tkun tad-daħ. Insomma, hekk ġifieri b'xi żgur hekk taqta' dik parti mill-makketta hu. Żgur. Mela, ħanibqgħu mexxin u issa wasalna fl-40ijiet, 50ijiet u 60ijiet. Daħal Rediffusion, għandna l-Stage Commando, sanna Radio Muskettieri,
il-makjetta issa ma baqgħetx biss fit-teatrin, imma tidħol ukoll fid-djar tan-nies bis-saħħa ta' Rediffusion u l-programmi li kienu jagħmlu ir-Radju Muskettieri. Li ħanagħmlu issa ħanitkellmu Mela, all right, sibtu qata. Mela, ħanitkellmu daqsxejn fuq il-karatteristiċi tal-makjetta fejn jidħol it-teatru. Ħaġa importanti kien l-ilbis u l-preżentazzjoni. Ġeneralment il-makjettist kien jilbes polit, sempju għandna Charles Clouse, għandna Paolo Tanti wkoll qed jagħmel makjetta hawnhekk, David Jojo, inutaw għandu l-ġlek, ġieli jkun ħanejdlek ukoll bil-kappell, xi bastu. U mill-intervisti li għamilt kien hemm ukoll element qawwi ta' trasvestiżmu fejn għandek makjetti bejn raġel u mara u l-mara ħanejdlek tkun qiegħda rreċtata minn raġel fil-verità u n-nies ovvjament iktar se jitku. Dan l-element ta' trasvestiżmu nsibu ħafna wkoll fil-fares u l-kummedji kienet ħaġa normali. Importanti wkoll fil-makjetta kien il-pallant, kif semmejna l-ewwel, u l-monologu, jew nkella id-duett. Il-pallant ix-xogħol tiegħu kien biex il-makjettist jitkellem u jiddialoga, jitkellem mal-udjenza u jinvolvija wkoll fl-aħħar mill-aħħar, iddaħħala parti mill-istorja. Issa, il-pallant ġieli jidħol fil-bidu, fin-nofs jew nkella fl-aħħar tal-makjetta, u ħafna drabi il-pallant kien jintuża fil-makjetti ta' qabel il-gwerra. Aktar tard wara l-gwerra, il-pallant beda jinqata' bil-mod il-mod. Eżempju ta' duetti famużi fejn jidħol it-teatru għandna l-Charles Clouse u Johnny Catania. Il-melodija kienet ukoll fattur importanti fil-makjetta tat-teatru. Ħafna drabi il-melodija kienet tkun jew oriġinali, jew inkella xi kanzunetta famuża Ingliża jew Taljana jaqdu l-lirika tagħha u minflok il-lirika oriġinali jagħmlu lirika Maltija umoristika. U ġieli kienet ukoll timxi fuq ritmu partikolari, eżempju valz, foxtrot. Importanti li din il-makjetta dejjem ħajkollha xi tip ta' orkestra, pjanu, violini, mhux orkestra ta' barra minn hawn, imma orkestra biex tinqeda. Waħda mill-iktar temm importanti fil-makjetti tat-teatru kienet il-mara, speċjalment il-kunjata. Il-kunjata kien suġġett li jekk mort tara teatri u ma semmewx il-kunjata, qisek ma mort xejn. Il-kunjata bil-fors b'xi mod tridet tissemma. Meta għamilt il-bejt infittex il-makjetti naħseb din hija waħda mill-iktar makjetti li oġbitni fejn għandna l-Paolo Tanti jagħtina parir il-ġuventu biex joqogħdu attenti daqsxejn mill-kunjata. Din il-makjetta naħseb tiġbor ħafna affarijiet. Għandna il-vuċi x'in titkellem il-kunjata, x'in titkellem il-kunjata, il-vuċi tal-makjettist ħadd inbidel. Okay, ħajbidel il-vuċi tiegħu. Għandna l-użu ħanejdu hekk xi ikanta laqqas kważi jkanta imma jitkellem. Mela, u għandna wkoll ir-ritornell. Fil-makjetta tat-teatrin jintuża xi drabi ir-ritornell. Dan kien isir ir-ritornell biex ukoll iħeġġeġ lill-udjenza tkanta ma' din il-makjetta. Ħanisimgħu wkoll din il-makjetta li hija makjetta tajba ħafna. Isma' sejjer ngħidilkom ħbib tiegħi ġuventu, jekk tiġu biex tiżżewġu xi tfajla minn tal-lum. Araw x'inhi x-xebba ħarsu lejn l-ommijiet, għax magħhom tħabbtu wiċċkom li marqa kunjatiet. Ittendu, jekk tridu teħilsu mis-sarar. Ittendu, għax huma l-balenu minn tad-dar. Fi żmien il-Russija il-kunjata żżija l-bik, tiġġieldu int u binta raġun din żgur intik. Inkella tiżolqilha u binta tibqa' hemm, tajt aħjar qasfur f'idi mill-flajru ma nafx kemm. Ittendu, jekk tridu teħilsu mis-sarar. Ittendu, għax huma l-balenu minn tad-dar. Meta intom tiżżewġu il-borma dritt id-dur, ma' binta tibda tnassek tgħidilha kull fejn tmur. Jekk intajjat mal-mara, omma turik il-pon, tgħidlek binti sinjura u żwieġ ma kellek bżonn.
Ittendu, jekk tridu teħilsu mis-sarar. Ittendu, għaxu mal-balenu minn tantar. Jekk tiġi tfal ikollok u jkunu daqxej sbieħ, tajdlek li l-ommom jixbqu kollha mill-wiċċ sal-qiegħ. Jekk korroħ ikunu lidek isom xi ħafna xjuħ, tajdlek fula maqsuma il-missierhom kif besquh. Ittendu, jekk tridu teħilsu mis-sarar. Ittendu, għaxu mal-balenu minn tad-dar. Mel tħallix min jitkaza u jajt li jint fi golla, jekk tridu li kuntenti tajxu ħajjitkom kolla. Qabel tiġi tiżżewweġ kun skur li tajx fil-kwiet, biex li l-kunjata toqtol ibda minn issa l-inkwiet. Ittendu, jekk tridu teħilsu mis-sarar. Ittendu, għaxu mal-balenu minn tad-dar. Ma dik kienet il-makkjetta pari l-ġuventur. Nispera li mawx il-kunjata tisma' t-taħdita xi ikonna l-inkwiet il-lejla. Mela, hawnhekk tajna ħarsa ħafifa fuq il-makkjettisti tat-teatru. Kull persuna li din taraw fir-ritratt u anke li mhumiex fir-ritratt, ħaqhom ħanejdu hekk taħdita fuqhom fuq kull wieħed. Ma kienu nies li dawn dejjem raw x'għamlu u offrew divertiment oriġinali lill-poplu Malti. Issa ħanaddu għall-makketta tal-għana. Wasalna għadna fl-istess żmien u ħajjidħol Fredu Spiteri l-Lavarist. Xi ġimgħat ilu kien hemm taħdita tajba ħafna mill-professur Manuel Mifsud fuq dan l-annej. Annej verament interessanti. Fredu Spiteri l-Lavarist mitta ta' żgħira ta' 36 sena b'inċident. Imma hawnhekk aħna din biex niftakru mhux fuq id-dwejjaq li forsi ħall, ma niftakru fuq kemm għamel nies kuntenti. Dan il-persuna żewweġ il-makkjetta mat-teatru tal-għana bis-saħħa tiegħu. Fil-fatt meta għamilt xi intervisti għawdex kulħadd jgħid li kemm kellu karattru simpatiku, ferrieħi, in-nies kollha jduru miegħu, jiġbor in-nies. Dan ħoloq ukoll il-muskettieri Għawċin. Kif kellna l-muskettieri Maltin, dan ħoloq il-muskettieri Għawċin. Kien għannej u kien jilbes ukoll il-libsa ta' attur komiku. Jekk naraw ir-ritratt li għandna huwa ritratt veru interessanti. Għandna għannej imma l-ilbis mhuwiex ta' għannej. Għandna ġlek, għandna l-qmis, il-bastun. Il-ritratt huwa ta' makkjettist, propjament makkjettist Taljan. Meta miet Michela Bela l-bambinu kien għamel fatt fuqu u fil-fatt isemmi jiena dira u inti l-baħar u dak il-vers jitkellem waħdu. Fredu Spiteri l-Lavarist huwa importanti għaliex fil-fema tiegħi naħseb il-lana ta' ħanejdu hekk ta' spinta il-qoddim. Fejn forsi l-għana kienet iktar marbuta ma' ċertu melodiji, ma' ċertu temi, Fredu Spiteri fetaħ l-għana għall-udjenza għax daħħal ħafna l-umorizmu. Waħda mill-għanijiet tiegħu hija l-inkwiet mal-mara, għalkemm hija għana interessanti. Għandna l-għana u magħha hemm imsewwa wkoll il-pallant għax ħajitkellem fiha fil-li qed jgħanni fil-li jitkellem. U naħseb din hija xhieda ċara kemm Fredu Spiteri l-Lavarist irnexxielu jaqsam mid-dinja tal-għana għad-dinja tat-teatru. U l-qoddim ħafna għannejja użaw lilu bħala aspirazzjoni biex jagħmlu wkoll il-makkjetti tagħhom. Nisimgħu parti minnha mhux kollha jisimha l-inkwiet mal-mara. Issa wieħed irid jifhem daqsxejn il-kuntest ta' żmien meta inkitbet din l-anja. Għandna parti fejn ħajjati xeba blaħnina lill-mara. Wieħed irid jifhem il-professur Manuel Mifsud fit-taħdita kien qal Fredu Spiteri l-Lavarist huwa iben żmienu. U fis-sens dak iż-żmien kienet tiġi aċċettata tip ta' kitba, illum forsi tistona, ma wieħed irid jifhem li din inkitbet biex tħallit bis-sima, mhux għax veru ta' xeba lill-mara tiegħu, imma biex toħloq ħanejdu hekk ċertu umorizmu. Fredu Spiteri lejla
sa jsemmanna suġġett li joġobkom żgur. Sa jgħidilna daqsxejn fuq l-inkwiet mal-mara. Duru miħaj, ħati semaw il-ġrajja tijaj, xinajt mal-mara kellina, u labti la xeba blaħnina. La samarreddi tentazzjoni, li għamlet ċetazzjoni, wara ġima la dit preċis, tant li dawa sal-lafis biex nider qoddim il-maġistrat ħalli niġi sentenzjat il-ġurnata waslet fil-ħodu jien mid-daħriġ tkonni ħosbin kif daqqu 8 jien il-belt ħalt ħdejn il-qortiż sigar wahdanin kif daqqu 9 nisim ħaltin daw diħlin ġew għaw xim Maltin imħaltin kienu min avukat minu kondoktor dak maġistrat mal-folla daħlet il-mara tijaj biex xieda taħħa għal-kawza miħaj ħarsitom fuqi jikluni bdew u f'qalbhom qalu san edoħ sew. Roda qabditni ma kullum kien u xtaqt nistaħba frokna ximkien u biex inqassar il-kawża bdiet wara minuta silenzju kwiet issa l-ġraja ser insemmalkom il-kawża kollha nippreżentalkom qabes il-maġistratu qal sejħu lil Fredu Spiteri u lil Martu Stella Spiteri. Is-surġent, Fredu Spiteri, Fredu Spiteri, Fredu Spiteri u Stella Spiteri għalt li darbit biex mandawlu. ħalla qoddim il-maġistrat. Inzur Spiteri il-korti tlajt akkużat int li xebatajt lil din il-proxmu Stella Spiteri mal-mara. Interessanti kif Malana daħal ukoll il-parlant u għandna wkoll bidla fit-ton anke x'inhi għanni fisem il-maġistrat, it-ton ħajinbidel. U għalkemm m'għandniex għandna recording tagħha ma m'għandniex il-viżwal tagħha, wieħed jekk jisma' daqsxejn anke l-isfond ta' eżempju poġġi bil-qiegħda, jgħidu poġġi bil-qiegħda. Kien hemm element ukoll ta' reċta fiha. Mela din naraw ngħidu hekk id-dinja tal-għana qiegħda tingħaqad mad-dinja tat-teatru. Issa, fejn tidħol makketta tal-għana, importanti ħafna is-satira. Kif rajna l-ewwel fil-makketta ta' Fredu Abela għandna makketta li tnigges lill-udjenza tagħha. Ġeneralment fat-teatru ma tantx kienet tidħol is-satira, tal-għana tidħol ħafna s-satira. Għandna wkoll l-ironija fejn l-għannej jaqbad xi mara u ħaj jironizza. Eżempju ċar huwa ta' Michele Abela l-Bambino, fejn dan joħroġ makketta tibqa' ġufni kemm jaqbillek u fl-istess ħin joħroġ makketta oħra tibqa' xebba ma jaqbillekx. Għandna ċertu ironija. Karatteristika oħra fejn tidħol il-makketta tal-għana huwa ir-rakkont. Ħajkollna storja li għandha bidu u tmiem u fl-aħħar kif spjegana l-ewwel ħajkollha it-twist, l-element ta' sorpriża. U fil-makketta tal-għana għandna wkoll makketta li nsejħula tas-suġġett. Hawnhekk għandna daqsxejn lirika iktar elevata. Fil-lirika ħajkun hemm ċertu iktar ħsieb u profondità. Waħda mill-aħjar naħseb makketti f'dan il-qasam hija il-bniedem u l-karozza ta' Fredu Abela l-Bamboccio, fejn dan jaqbad il-biċċiet tal-karozza u jqabbilhom mal-partijiet tal-ġisem tagħna.
u kif tagħmel il-karozza jagħmel l-istess ħaġa il-bniedem. Eżempju, hemm ir-roti u hemm it-tajers ħankomplu bil-paragon, flok ir-roti hemm saqajna, flok it-tajers iż-żarbun. Flok il-magna għandna qalbna, tnejn jaħdmu bil-valvijiet, hemm il-kliwi flok il-filters, vini flok il-pajpijiet. Għandna d-dem xogħol iż-żejt jagħmel, bil-pressjoni jaħdmu tnejn, u għal-wipers ta' fuq il-windscreen għandna l-kpiepel tal-għajnejn. X'lirika dik kemm tajba lirika li mhijiex taddaħ, imma xorta waħda x'in tismagħha ħadd tħalli dik it-bissima għaliex dak li qed jgħid huwa verament minnu. Issa fil-makketta tal-għana jiena rajt kif kien hemm jisu qabża. Fil-fatt samta fi 3 fażijiet il-makketta tal-għana. L-ewwel fażi se jaħtilha il-makketta pura tal-għana fejn għandek il-kitarrist, għandek 3 kitarristi, l-għannej fin-nofs, għandek tan-nofs li huwa il-prim kitarrist u dan ġeneralment ma jimprovizzax il-prejjem għaliex il-makketta tal-għana għandha nofs tużana melodiji u dejjem timxi fuqhom. Dit tip ta' makketta ħad timxi fuq melodija ferriħija tal-għana u ma din ħad ilħaq biss udjenza partikolari, udjenza li toġoba verament l-għana. Naraw xena qasira mill-Festival tal-għana tal-2003 fejn għandna makketta pura tal-għana, għandna Fredu Abela l-Bamboccio u dan ħajanni Viva l-Xoxnin. Punt importanti fuq Fredu Abela huwa kif iċ-ċajta Fredu Abela dejjem jitfaħħa fuqu. Ma jippruvax iwaqqa l-udjenza għaċ-ċajt kif ġieli narawlu mill-ġurnata, ma iċ-ċajta Fredu Abela juża lilu. U n-nies naħseb għalhekk tħobbu għaliex qed juża lilu biex iferraħ in-nies. U għalhekk iċ-ċajta ħadd kan jgħidu hekk tinogħġob iktar. Bib kulħadd fuq la maħlot fuq dok jafu dok. Kulħadd torrajt hawn. Hawn xejn 20. Għaxa għalikom ġejjallu. ċablu ħannuru. اللي تشبخوا اللي انتم بحالي خوشني عجلهم سير ناريكم احنا يرمي المالوبين وكل شخشن كل سمين وموش بحنا الحوشني. Ma dik kienet eżempju ta' makketta li jiena sejħtilha makketta pura tal-għana fejn għandna l-ħoss tipiku ta' l-għana. Wasalna fis-snin 70, 80 u 90 hawnhekk il-makketta tal-għana bdiet tiġi rekordjata. U biex tilħaq iktar in-nies beda jinbidel anke l-ħoss tagħha. Fil-fatt it-tieni fażi jiena sejħtilha il-makketta bi stil modern tal-għana. Ħajkonna recording, ħatibda tinbih mela għandna il-kummerċ ukoll u l-ħoss tal-kiterra ġieli jintilef u ġieli le. Ħażhom l-istess melodija tal-għana, għalkemm il-ħoss ħajintilef tal-kiterra, ħażhom l-istess melodija. Hija ħanejdu hekk il-makketta bħal kull tip ta' arti oħra fis-sens din hija ħajja u għalhekk hija suġġetta wkoll għall-bidla u l-iżvilupp. Eżempju ta' makketta minn dat tip fejn il-ħoss tagħha ħajsir iktar elettroniku hija il-makketta tal-Laws, jisimha tal-pittur. Ħansimgħu parti minnha biex nindunaw iktar il-ħoss kemm huwa differenti. Birrokna rajtlek lil-ġuda kemm ġibtulek għat-tattat lejn il-flus tal-borza jħareb xawrom anfet u id-disprat tatħas las-siftur ta' ajfas xtaq li jgħid li għall-erwieħ għax bil-ħmiġ li kellu fuqu kien ħdejja u mandu najġibieħ reklek il-bunzu bil-għadu kien li beżda xej qasir il-bsata u għal-klubiċċa propja kif għandu isir il-sin il-fan li kellu midu San Paolo
San Pietru dawra sewwa kien. Mela kemm għandna il-ħoss tipiku tal-kitarra anke l-melodija ta' Alana, imma għandna iktar strumenti ġodda u differenti li jissunaw ma' Alana. Imma kienet makjetta li mxiet ħafna u ġew ħafna recordings ta' tip ta' makjetti. L-aħħar fażi hija il-makjetta jew inkella kanzunetta pop lil mill-Lana. Hawnhekk il-makjetta saret għall-kummerċ. Il-melodija hija kollha kemm ġdida, ħajjibqa' l-ħoss tal-kitarri, hemmhekk ħajkun il-ħoss tagħha il-kitarra, imma il-melodija mhijiex ta' Alana. U din ovvjament ħadd ilħaq issa udjenzi differenti. Barra minn hekk meta dieħlu wkoll leħen il-mara. Dat tip ta' makjetti kienu popolari ħafna u fil-fatt kienu jitilgħu wkoll fil-klassifika tal-aqwa 20 f'Malta għaliex il-ħoss tagħhom kien veru ħoss għal dak iż-żmien modern. Nisimgħu żewġ biċċiet verament qosra ta' makjetti jew inkella kanzunetti pop. L-ewwel waħda hija Ajjutu Ħruq ta' Renata Bela. Renata jiġi jidilli ħu Fredu Bela Bamboccio. U Renata Bela jsejħilha makjetta din għaliex fl-aħħar hemm twist. Innotaw ukoll il-ħoss tagħha għalkemm għandna l-kitarri imma huwa totalment m'għandux x'jaqsam mal-Alana. Renald! U lavli x'ġara. Ejja daqsxejn li ftit Ajjut. Ajjut, mala x'ġara. Ejja ddum xi ħasrejja. Ukoll malajt rejja. Malaj rejja. Stenni nera ġej. Passeggia, xi sitta ta' filgħaxija, hemmhekk kien smajt mara twerża, din ħarġet mill-gallerija, bdiet tikfi u tagħtik fuq wiċċha, jien qatt ma rajt mara bħala, in-nies kollha baqgħu ġassi, għaliex ħadd ma jaf ġarala. Ajjut, ajjut, tuni l-ajjut, ajjut, ajjut. Wara ftit dejna bdiet tikfi. Bażikament jiġi kulħadd, jiġi l-kappillan, il-qassis, jiġu l-fire engine, jiġu l-pulizija u għaddejna għal George Azzopardi il-Mak. Ma nafx hekk forsi ħanerġa' ngħidu, ma dan kien popolari ħafna fis-snin 70 u 80 fejn dan kien joħroġ ħafna makjetti u meta kellimt il-Lannejja u għattilhom għalfejn il-Mak mhux laqam ieħor għax kien ikanta il-makjetti. Waħda mill-iktar popolari tiegħu hija Tlieta konna f'Kantuniera. Hija makjetta imma l-istess ħaġa bħal makjetta l-oħra m'għandix taqsam mal-Alana, il-ħoss huwa differenti, imma xorta għandna dak il-ħoss tal-kitarra. Buenos días, señorita. ¿Cómo se llama usted? Lolita. Tlieta konna f'Kantuniera, stradariali ġewwa l-belt, Ingliżan fil-front il-maħna, l-Ingliż tajjend bis-sem. Għal-waraja tlieta ġrejna, Zegligan kella famuża, niġġieldu misa joħodha, għax mara veru grazzjuża. Ma dik kienet parti oħra mill-makjetta ta' George Azzopardi il-Mak. Kif rajna hawnhekk rajna 3 fażijiet. Għandna l-makjetta pura tal-Alana, l-ħoss tipiku, għandna l-ħoss tipiku tal-Alana imma b'istrumenti ġodda, u ġieli anke l-kitarra inqatet imma l-istess melodija, u mbagħad għandna makjetti li żammew il-kitarra imma fl-istess ħin il-melodija hija totalment differenti. Din kienet il-parti fuq il-makjettisti tal-Alana. Hemm ħafna wieħed xi jgħidu kull annej, eżempju hawnhekk għandna l-Fredu, għandna l-Bamboccio, għandna l-Ringo u fl-aħħar għandna l-Laws. Għattejt kollha bil-kappell ukoll, l-istess bħal makjettist Taljan, ma f'kappell daqsxejn differenti fl-każ. Kull persuna minn hawnhekk ħaqqa wkoll taħdita fuq il-ħajja tagħha, għaliex l-istess bħal makjettisti tat-teatrin il-koll ħadmu biex ifferħu u jagħtu divertiment lin-nies. L-aħħar biċċa tal-preżentazzjoni u ħanibda b'Joe Demicoli. Joe Demicoli meta kellimtu għalina ma nsejħolhomx makjetti, imma nsejħilhom kanzunetti. Imma jekk tisma' ħanejdu hekk il-kanzunetti tiegħu, fil-verità dan qed jagħmel bħal Charlie Clues, qed jaqbad melodija popolari, famuża u jeqlebha bil-Malti.
u t-ton tagħha huwa wieħed li nigges u li jdaħħaq ukoll. Miegħu ħadem ukoll Augusto Cardinali. Waħda mill-kanzunetti tiegħu li naħseb li fil-verità hija wkoll makjetta jisimha Sejjaħ li ċittadin. Jekk taraw il-lirika ta' Joe Demicoli hija lirika tajba ħafna. Nippreżentaw? Hello, jien ċittadin. Hello minn għana fulli. Jiena. Hello l-odwa tajba. L-odwa tajba. Mxat fuq l-linja? Ejba, jien sieħbi, kemm hinne biex naqdib. Ħanaddi komment jekk jogħġbok. X'mani dajx ħaq it-torok ta' skema u nħofor fit-toroq biex niskappa waħda tħalt farblu tad-dawl. Ħallast mill-arblu sal-bozza u taw tal-los ġib tal-karozza min jaf kemm safret fit-tul widnej Sanpaw. Ħalt l-isptar ġo l-emerġenza u hemmhekk trid tieħu paċenzja għax id-dobba ssejja xogħol u 8 brek. Saqajja l-leminija, għamlu l-ġibs fi xellodija, x'pandimonju ġib għajnejk wara widnek. Sejjaħ li ċittadin, Dini ċansna t-kumment, għaxxej ma nħossni kontent, biex imdaħħu nisbajdin aħna l-Maltin. Xtrajt karozza mill-idejn, nofsa mħalsa u nofsa dejn, erħejt il-ġimma għawdex biex nistrieħ. Parkjajta ċittadella, mux jafek ħaqqa l-bradella, 45 lira towing għall-erwieħ. U kellna l-vat imbat is-sisa, nisna bħad torri ta' bisa. Programm ieħor li naraw dan l-aħħar huwa l-programm min imissu li dan ħanejdu hekk jkun hemm sezzjoni f'dal-programm fejn għandna l-kantant li jaqbad kanzunetta popolari wkoll jeqleb lirika li hija xewwieka, umoristika u li ħadd nigges il-mistieden li ikollhom. L-istess ħaġa kif ġieli ġrat fil-makjetta tat-teatrin fejn għandek melodija popolari li qiegħda hemmhekk biex iddaħħa, lirika Maltija biex iddaħħa. Għandna wkoll il-kunċerti ta' kelma u nota nota. Eżempju għandna Ray Calleja, l-Big Band Brothers u kelma, Dr. Spanjol li dawn reġgħu taw ħajja lill-makjetta u meta attendejt għal kunċerti in-nies tarhom kollha joxew bid-daħħ, ġifieri l-makjetta għadha ħanidu hekk in-nies iriduha. Barra minn hekk għandna wkoll il-programm Sera ta' Ron li jsir jkun ta' ġimgħa fejn għandna din il-band ir-Ronis li dawn jagħmlu makjetta il-ħoss tagħha tal-għana u l-istess ħaġa jużawha biex jinku daqsxejn il-mistednin tagħhom. Barra minn hekk ma nistgħux insemmu li s-sena l-oħra il-makjetta tirbaħ l-aqwa talent. Fil-fatt kellna l-Joe Mike u t-tifel tiegħu Leiden li dawn rebħu mill-Malta's Got Talent bil-makjetta tagħhom. Jekk naraw f'din l-iskeda ta' żmien, naraw kif il-makjetta kienet fl-ewwel diski li ġew irrekordjati fit-tletinijiet. Il-makjetta kienet magħna wkoll fi żminijiet tal-gwerra wara l-gwerra. Kienet magħna wkoll fit-teatrini wara ġimgħa xogħol, is-sibt u l-ħadd tmur it-teatrin biex tieħu gost. Kienet magħna wkoll fil-ftuħ tat-Televiżjoni Nazzjonali, kien President Charles Close u kien kanta makjetta. Kienet magħna fil-karozzi, fir-radji fuq Rediffusion il-makjetta, ġifieri ma nistgħux ma ngħidux li l-makjetta verament hija mużika Maltija għaliex kienet magħna il-ħin kollu u xogħla naħseb għamlitu sew għaliex meta nisimgħu l-makjetta dejjem tħalli dik id-bissima fuq fomna. U naħseb il-makjetta għandha ħajja twila. L-aħħar slide nixtieq nagħmel huwa ħansemma duett ieħor, makjetta oħra. Mhux nisimgħu l-makjetta li rebħet biha is-sena l-oħra il-Malta's Got Talent, imma ħanisimgħu makjetta Awstraljana għaliex kellna ċertu għannejja li emigraw l-Awstralja u dawn ovvjament il-bagalja li kellhom Malta ħaduha magħhom l-Awstralja. U hemmhekk baqgħu jikbu wkoll makjetti. Il-makjetta li ħanisimgħu jisimha baqa' tini $50. Ġifieri mhux 50 lira, $50. Ġifieri issa naraw għanajdu għek kuntest ieħor, kuntest Awstraljan. U jkanta Indri Kassar u ibnu. Waqt qegħdin tisimgħu dil-makjetta ħajjitilgħu wkoll xi ismijiet ta' nies li forsi ma semmejtx ta' makjettisti li dawn ukoll ħadmu matul is-snin biex iferħu dejjem lill-udjenza tagħhom. Wejżu! Wejżu fej mort! Ejwa jaġeb li naqra l-ma jaħasra! Għax nixef l-tajn! U għanħalsak jella tarsaq lajja jaxadun mqaxxar!
għal-kem $3, mela jena s-sur kalonċ. Bajma kem għadek l-ura, ma tablik kollo xekjola. Murlem ġejb $50, ma ntekx daqqa ta' kazzola. $50 somma zejda, skotilun ekonomija. Rajen laħaq l-brombos, ara warra blem demonju, mala jena xie senjor. Mela dawn ser tagħmel bihom $50 tixtri robbu. Tatinix il-ħobs fil-barza, jiri tikla b'4 korsi. Ja ħasra ser nisbalja żgur il-ħabs immur mhix forsi. Mela qis li tlisti għamli, bad mhux toħosni taċċajt. Som fil-abten il-paċenzja, għassen sabtot nejma l-ħajt. Mela, dak kien kollox minna ħatijaj, għallejla grazzi ħafna li għal-kem inqata 4 darbit, xorta waħda bħajtu għamnek tisimaw it-taħdida. Grazzi. Grazzi ħafna, Kate. Forsi nistgħu niddedikaw ftit ħin għal xi mistoqsijiet. Nista' nistaqsi jekk kienux jekk hemmx makjettisti nisa li ltqajt magħhom. Mela, ħafna drabi, vera xienet nara il-lista ta' makjettisti kważi kollha irġiel. Naf li kien hemm makjettista it-tifla ta' Ringo, imma llum ma dixtan ġifieri, imma ħafna drabi ir-raġel kien ikun makjettist. Jista' jkun forsi fi id-duetti kienet tidħol il-mara, imma mill-filmati li sibt mill-recordings li għandna dejjem kien ir-raġel li jgħannihom kellha l-attur komiku. Ok, grazzi. Alright, ok. Kirt, naħseb mara dik ta' min imissu il-Annalise x'isima. Ma dik iktar eżatt, ekku nistgħu eżatt. Illum il-ġurnata nistgħu niswa bħala makjettista. Min iktar tkellem bħala fis-sens makjettata li modi. Imma għandek raġun vera. Nistgħu niswa bħala makjettista. Ma nafx hekk forsi hawn xi iktar mistoqsijiet. Jekk nista' nagħmel kumment żgħir. Jiena il-makjetta nara bħala it-tweġiba tal-għana għall-isfida tal-mużika Ewropea. Jiġifieri l-għana kien qiegħed meddet mill-mużika ġdida Ewropea u Amerikana. U qudiem dit-teħdida kellu jaġġusta ruħu l-għana. Pereżempju, l-għanja twila nafuha tpoġġi u għandek nofs ta' nar tisma' bil-passaġġi tal-kitarra, eċetera. Dik kellha tiċkien, pereżempju, għalhekk il-makkjetta żgħira, u f'dak iċ-ċokor ipprova tiżżomm l-essenza qisu ta' ħafna mill-għana li kien spirtu pront, bl-inkejja bejn xulxin, eċetera. U bdiet tadatta ruħ anke b'xi mod, anke fis-suġġetti. Bdiet issir naqra iktar soċjali, imma soċjali goffament, ejja ngħidu, b'mod goff. Sewwa. Għandha allura s-sabiħ. Jien narala żewġ naħat. Minn banda bħala qisha passaġġ bejn il-lana li kien popolari ħafna f'Malta kollha, anke fost iż-żgħażagħ darba, u llum sar emarġinat ħafna. Mela hemm għandek qisha il-makkjetta li qisha qiegħda passaġġ bejn il-mużika tradizzjonali Maltija u l-introduzzjoni tal-mużika l-ġdida sewwa kif inhi llum. U allura għandha s-seħer tal-affarijiet kollha li huma sinjal ta' bidla. Dawk huma sbeħ ħafna, jiena l-inqas anke fil-lingwa pereżempju huma l-isbaħ affarijiet, dawk li juru ċaqliq minn stat għal ieħor. Fl-istess ħin nibża, jiena m'iniex daqshekk ottimist fuq il-futur tal-makkjetta, għax nibża li bħala
xi ħaġa ta' bejniet sewa tieqaf bil-mod il-mod. Jiena naħseb li diġà personalment inħossha li tilfet ħafna mis-saħħa tagħha. U ma nafx, ġifieri mhux ħanejt li ħadd tispiċċa fi ftit snin, imma ma naħsibx li għandha futur twil ħafna. Anke għax ejja ngħiduha beqgħet marbuta mal-għana u l-għana kollu qiegħed bil-mod il-mod iċedi. Din hija l-fehma kif nara jiena li nipprova ma nkunx ottimisti żejjed. Imma proset ħafna Kert. Grazzi. Kert kien wieħed mill-istudenti li verament qatt ma ħabbatni għax kien jiġri waħdu, jiġri quddiem. Kultant ikun hemm teżijiet sħabi jafu kollha, ħafna minnkom tafu, fejn inti trid kważi timbotta. Dana kien iġorni warajh. Grazzi, napprezza l-kummenti tiegħek. L-ewwel nett ħadd gost immens nisimek u fil-fatt issa se nipproponilek illi naf li titleftit mill-ħajja forsi il-preżentazzjoni ma kieku minnek terġa' tirrekordja waħdek ħalli ma jkollix dal-qtuħ. Jiġifieri aħna nistgħu niditjawha u naħħu l-biċċiet maqtuwajn, imma naħseb kważi jaqblilna nirrekordjawha mill-ġdid tkun waħdek bil-kwiet, tagħmilha bil-kwiet. Ħalli min jara il-filmat wara llum ikun jista' verament isegwi anki jieħu gost bir-ritmu li qbatt inti għax inti għandek preżentazzjoni vera rikka u organizzata u mimlija eżempji vera eċċellenti, verament proset. Il-ħin kollu naħseb jiena fuq il-konfini ta' definizzjoni ta' makkjetta. Parentesi żgħira jekk se nimxu ma' dak li sibt inti u m'għandix dubju illi dak kollu li seta' jinstab inti għamilt kollox biex issibu s-sena d-dieħla għandek il-100 anniversarju tal-ewwel makkjetta jew tal-ewwel referenza għal makkjetta forsi ta' minna sbu ftit fuqha Kert. Għax m'għandix dubju li għandek ħafna iktar xi tgħidilna jew għandek ħafna iktar xi tipproponilna forsi ma nafx ħaġa kreattiva forsi bħala parti mill-proġett nistiednu lil xi nies jagħmlu ftit makketti, pereżempju qed ngħid jien. U tkun ċelebrazzjoni sabiħa. Imma il-konfini tal-definizzjoni ta' makketta għaliex ma naħsibx li tista' tgħid illi makketta hija biss dik il-kanzunetta umoristika ironika b'kumment soċjali biss. Le? Diffiċli u kultant forsi mhux daqshekk importanti talaqqas illi niddeċiedu eżatt li huma dawk il-kanzunetti li se nqisuhom jew dawk l-għanijiet. Dik il-problema, waħda mill-problemi li kelli fl-intervisti eżempju, kien hemm għannejja li jgħidu li makkjetta dik, mentri oħrajn jgħidu li le tal dik mhix makkjetta, hija għanja biss. M'hemmx għalhekk ħafna drabi kont nispiċċa bejn ħaltejn. Imma kif semmejna l-ewwel eżempju bejn Madalena u Marita Charles Close, letteralment huma l-istess ħaġa. Għandek il-pallant u għandek il-vuċi mbagħad għandna il-kant. Imma waħda għandha timbru ta' pallant li fil-verità il-pallant kien jixbaħ ħafna dik il-makkjetta Taljana. U l-oħra, Charles Close fija it-timbru ta' makkjetta. Għalhekk kienet għalija personali intisa bħala makkjetta, veru għandha timbru ta' pallant, imma fil-verità l-karatteristiċi tagħha u nafu wkoll li Pawlu Tanti dan irrexxa fuq it-televiżjoni u anke kien hemm anzjan li jiftakru il-Madalena itellawha fuq il-palk. Għandek fis-sens ir-raġun li tkun bejn ħaltejn, jekk tista' sejjaħilha makkjetta, issa għandna problema oħra, ġifieri naf jekk nisimgħu Anja, eżempju smajt Anja daħħal darba u sejħula makkjetta. Imma din hija Anja fuq il-miliet. Imma m'hemmx l-umorizmu fiha, hija Anja fuq il-miliet u biex forsi iktar imexxuha tawha timbru ta' makkjetta. Vera, naħseb hemmhekk veru tbedu mbagħad. Jena jidher li hemm lok fejn issir ċertu taqsim fih dan il-makkjetta stess, għax il-makkjetta l-aktar għalija minn dak li smajtu li rajt fuqha,
hija pjuttost dik li hija qasira u aktar xi kollha it-twist li semma Kert. Imma mbagħad għandek, pereżempju, Fredu Spiteri li jiena għalija laħaq level li ma naħsebx illi r-reġant laħaq. Naħseb joqrob lejh ħanejtek il-bamboċ għall-inqas fil-kitba fil-versi tiegħu. Il-kant kif nafu huwa daqsxejn differenti. Imma għandu wkoll tip ta' għanja li hija mhix qasira l-ewwel nett. U li hija jiena nsejħilha komponiment filosofiku umoristiku. Għax bħal ta' ħudu paċenzja. Għandek tema jaqblinna nieħdu paċenzja u l-għanja hija twila u f'kull strofa jagħti illustrazzjoni ta' sitwazzjoni fejn għandek bżonn tieħu paċenzja. U tibqa' sejra hekk. U għandu diversi bħal dawn. Għandu oħra li hija semmit ukoll il-bniedem annimal. Sewa fejn il-frażijiet kollha fejn il-Malti qabel il-bniedem mal-annimal, sewa, u allura qed jesponija. Fredu kellu anke dik il-ħlewwa kbira fil-versi tiegħu, sewa, fid-dinja ssib min jgħidlek il-bniedem huwa annimal. Jien ma rridx ngħid lejha iva, se ngħid biss dak li jintqal. Araw intom imbagħad jekk dak li jgħidu huwiex hekk. U jibda dik iċ-ċarezza anke fl-espożizzjoni, illi kultant hija ftit nieqsa f'ħafna mill-makkjettisti l-oħrajn. Ma nafx hemmx xi kummenti oħra qabel ma nagħlqu. Suġġeriment żgħira għad-Dipartiment tal-Malti. Mike, tismani naħseb. Ija, George, ejdina. Bħalma pereżempju fil-rock ikun hemm pereżempju il-Battle of the Bands ngħidulhom aħna. U anke fl-ispirtu pront ovvjament kien ikun hemm il-battalji, il-ġlidiet bejn l-għannejja. Forsi ma tkunx idea ħażina li jkun hemm xi tip ta' ħalejt nuża kellu festival, ma mhux festival qed naħseb jiena. Naħseb aktar ta' kompetizzjoni bejn il-makkjettisti. Forsi huwa mod tajjeb kif tħajjar aktar nies li imma interessati fil-għana umoristiku ta' dan it-tip biex aswalment joħorġu. Tkun xi ħaġa li tipprova darba tara kif tmur u jekk tirnexxi tkun xi ħaġa annwali. Dan huwa mod kif iġġedded anke l-qasam. Qasam kif qal Kurt u kif qal Manuel ukoll, ma nafux futur għandu għaliex qisu marbut ħafna ma' aspett qisu folkloristiku kważi tal-għanja Maltija. U suġġeriment żgħir, suġġeriment proattiv, Mike. Fadli mhux sempliċement tistudja li hemm, imma tipprova tħeġġeġ li tkabbar il-ġdid. Grazzi ħafna, George, tal-idea, u naħseb jidri jintoġbu ħafna l-idea wkoll għax dak jisu l-ispirtu tal-proġett ta' tradizzjoni orali li mhux biss niġbru dak li hemm, imma nippruvaw nistimulaw iktar u ġieli kellna sera tiegħek li nippruvaw nlaqgħu flimkien pereżempju nies jgħidu ċajt, jew nies jagħmlu l-limerikki pereżempju. Niftakar nagħmluha fil-kampus meta kont student jien, bil-qiegħda fordi li noħolqu l-limerikki fuq xulxin. Min kelli l-isfortuna li niġu naħal ormi, sa timmaġina fordi li rima x'kienet kontinwament. Nies bħal Nino Brigulju bella kompanija. Fordi li kienet xi ħaġa informali, ma sa dan it-tant tal-ħagġef konna nħorġu. Ġiri konna nagħmlu sa'tejn ta' straight, ġiri konna nħorġu l-ek 30-40 limerikka għaddejjin għawata. Jena nemmen li kikun hemm il-spunt Adrian u Michael. Allura speċi in-nies li forsi ma jazzardawx jekk ma jkunx hemm il-kuntest, jazzardaw u jimxu qudiem. Opinjoni, ma nafx, jista' jkun għandi żball, ovvjament. L-anniversarju tas-sena d-dieħla ikun moment tajjeb biex nagħmlu serata bħal dik. Jekk nista' nżid xi ħaġa żgħira, Kert bħal ħafna inti ma nafx hekk qed tara ma fiċċetta u Ivi le ma ċett mhux qed nara. Hawn nixxija ta' prosetijiet, niżlin u nixtieq ningħaqad magħhom. Kundet ħafna
Jiena dejjaqt lek għajnek bil-Malti, mhux biex tagħmelina. it-taħdidiet jiena mhux ma nħobbhomx ma fis-sens persuna mistiju imma ħadd gost li nagħmel għax wara kollox qed naqsam ix-xogħol tiegħi ma fl-istess ħin ix-xogħol ta' dawn in-nies kollha llum il-ġurnata jekk istaqsi tfal qas ikunu jafu minn huma il-makjettisti. Le, u tajjeb ħafna waqta b'mod tajjeb ħafna. Il-mistħija ma tidher assolutament xejn kif qallek Adrian għandek preżentazzjoni tajba ħafna. Ħabba l-mistħija kienet jaqtata? Kultant jistaba. Kert, jiena xtaqt insaqsik mistoqsija li torbot ftit ma taħal qormi li semma George Fitilu. Jidhirli li forsi daqsxejn skomda ta' bħala mistoqsija, ma hemm parti tal-makketta li hija vulgari u vulgari u s-soltu kważi impoġġuha taħt it-tapit. Imma naħseb hija parti importanti wkoll mill-istorja tal-makketta. Eżatt iva, eżempju, il-Laws kellu makketta li kellu fiha id-doppju sens, imma issa li kien maħal ommi Kert, by the way, għadi li hemm aħna. Issa tagħha u qatt ma jsemmi kliem baxx, imma dejjem juża id-doppju sens, imma dik il-problema ġifieri meta kont nitkellem ma' xi anzjani u semmilhom makketta dik pastaża jgħidulek. Imma fis-sens għax ħadet dik il-konnotazzjoni. Imma il-Laws jekk tara daqsxejn il-lirika tiegħu kien tajjeb ukoll għaliex dan kien jirreferi għad-doppju sens mingħajr ma jsemmi ħanejdu hekk l-oġġett li huwa baxx. U barra minn hekk il-Laws xi ħaġa li forsi nsejt insemmi dan la kien jaf jikteb laqqas jaf jara. Ġifieri dan kien ġiħani f'moħħu imur l-istudio jaqbad u jirrekordja. Ġifieri huwa persuna li ma nafx jekk sarx istudju fuqu, imma jekk ma sarx ikun xieraq li naqbdu l-lirika tiegħu anke l-leħen tiegħu mhux intisma' l-anja tiegħu, il-makketta tiegħu, il-kanzunetta tiegħu, għandu l-leħen tiegħu sod sabiħ dejna għannej oħra l-leħen tiegħu jogħġbok. Imma kif qatt inti Michael hemm makketti li huma baxxi. Kellu ħila kif jieħu l-metafori tiegħu minn dak il-qasam. Eżatt. Vera. Jużah. Ma nafx forsi hawn xi iktar mistoqsijiet? Jirrid ngħaddi kumment tal-aħħar għax inti kemm il-darba referejt għal fatt Kert illi ħafna minn dawn l-għanijiet għandhom element misoġinista speċi jew sessista jew maskilista. Dik kienet tipika tal-kidbiet anke li kienu jidhru fil-gazzetti kontinwament din kritika kontra n-nisa xi jagħmlu l-make-up u għax jiġbdu l-attenzjoni tal-irġiel, eċetera, u il-ħin kollu. U naħseb illi huwa fenomenu kulturali soċjali ovvjament ta' dak iż-żmien. Imma jirrifletti wkoll il-fatt li dan kien kompletament id-dominju f'ħafna każi tal-irġiel. Allura ħafna drabi kienu jkunu irġiel qed jitkellmu ma' irġiel oħra qishom l-irġiel li jiltaqgħu flimkien u qed jgħidu ċ-ċajt bejniethom fuq in-nisa, imma f'dan każ mhux qegħdin bejniethom biss, imma tant kien id-dominju tagħhom u qed ngħid kien id-dominju tagħhom mhux biss fl-għana, imma anki fil-kitbiet fil-gazzetti pereżempju, anki fil-letteratura. Naħseb l-affarijiet inbidlu mhux biss għax inbidlet is-soċjetà, ma x'inbidlu wkoll il-protagonisti. Kemm isemmi xi ħaġa li Satarjano kien ħareġ għanja xeba frosta lin-nisa. U mbagħad imma ħareġ ukoll għanja xeba frosta lill-irġiel. Jiġifieri veru l-mara dejjem taqlaħħa, imma ir-raġel anke il-ħmar u l-ħmara kienu mimlijin b'dak tip ta' poeżija. Dan is-sens naħseb ta' kontra n-nisa ħanejdu hekk kien marbut ukoll ma' Leneb Ares insomma, sewwa kien daqsxejn imħallat mal-lejra ħanejdilha hekk għal min qiegħed aħjar għax anka minn dak li jsemmi, minn dak li jissemma li kienu jmorru jilagħbu tennis pereżempju u dawn l-affarijiet illi normalment ma kinux tal-kategorija tagħhom li qed jitkellmu minnha. Qed tifhem ġifieri naħseb li kienet forsi iktar komplessa loaded billi sempliċement dak. Fl-istess ħin kif semma Kert tajjeb ħafna
uħut mill-makjettisti jaġbuk kemm kapaċi jieħdu ċajta jibnuha fuqhom infushom. Nerġa' nsemmi l-Fredo Spiteri għax naħseb illi ispira ħafna minn dan, għax mill-bqija aħna poplu li jħobb jitħaq daqsxejn bħadd ieħor normalment. Sewwa, semmejt anka hekk naħseb jiena li nħobbu nidħu ħafna bl-oħrajn u ftit forsi fuqna nfusna kif darba qal anke Anton Buttigieg. Imma Fredo Spiteri jitħaq bih innifsu il-famuża ġirja ma' Għawdex fejn kull darba kulħadd jitħaq bih. Kulħadd iwaħħallu l-bolla jgħid, ġifieri iwaħħlulu laqam insomma, tajjira jtuħ tajjira. U fl-aħħar jispiċċa għax hemm il-grandjożità naħseb tax-xogħol tiegħu, illi fl-aħħar ikun tiela lura lejn ir-Rabat, jgħaddi mit-triq tal-Kabuċċini u bdiet xewqa tiġini li biex ħajti ngħix fil-Kwiet lajk immur mal-patrijiet. Ma rnexxilux allura ma tfajliet u jispiċċa sewwa ġifieri ċajt hija totalment fuq innifsu. Tajjeb wisq, jekk m'hemm xi kummenti jew mistoqsijiet oħrajn naħseb nistgħu nagħlqu hawnhekk kellna serata twila ħafna. L-ewwel nett fisem il-proġett kollu fisem id-Dipartiment tal-Malti nixtieq nirringrazzja mill-qalb lil Kurt tat-taħdita intelligenti, divertenti illi żammitna minkejja il-problemi tekniċi. Nistiednek Kurt biex tagħmel recording biex imbagħad inkunu nistgħu ntellgħuh fuq il-mezzi normali tagħna malti.mt, tradizzjoniorali.org u fuq l-istazzjon tagħna ta' YouTube. Bħallum ġimgħa għandna taħdita kompletament differenti. Issa ġejjin taħdidiet waħda f'waħda bħalma normalment ikunu. Il-ġimgħa d-dieħla però taħdita kompletament differenti minn tal-lum. Martina Bezzina se tibni fuq it-teżi li għamlet u se titkellem dwar is-Santa tal-Mejtin, Teżor Moħbi. Din se ssir nhar it-23 ta' April bħallum ġimgħa fis-6. Nistedinkom biex tkunu magħna. Il-lejla tajba li kulħadd.